Nistgħu nibdew xek le. Tajjeb, mela għall-ewwel taħdita, għall-ewwel diskors. Nistieden lill-kollega tiegħi wkoll fl-Akkademja tal-Malti, lil David Ġus Muscat, lettur magħkom. Is-suġġett huwa t-taħdit, il-qari u l-kidba fit-taqsima tal-lingwa, tas-sillabu l-ġdid. Mela, fidejk David. Tajjeb, grazzi Joe. Jiena kelli preparat PowerPoint, imma naħseb illi mhux se nużah minħabba li ma niġix nidher jien u nixtieq li waqt li nkun qiegħed nitkellem ikun qed inħares lejkom speċi għalhekk jiġifieri. Ħanuża biss imbagħad l-aħħar slides għax dawk huma l-iktar importanti għal PowerPoint. Ma mill-pija ħanitkellem daqsxejn jiena jekk jiġifieri mingħajr il-PowerPoint. Tajjeb, mela l-wara nofsinhar tajjeb lil kulħadd u grazzi lil Adrian u lil Claire tal-opportunità li tawni biex inkun nista' naqsam xi ideat tiegħi f'dan is-seminar fuq il-Karta tal-Lingwa. Ħanaqsam it-taħdita tiegħi f'erba' partijiet. Fl-ewwel parti se nitkellem ftit fuq is-sillabi tal-Malti, tal-intermedju, tal-avvanzat b'mod ġenerali. Fit-tieni parti se nitkellem fuq in-nuqqasijiet komuni tal-istudenti tal-Malti. Fit-tielet parti se nitkellem fuq il-qari, it-taħdit u l-kitba fis-sillabi l-ġodda. U fl-aħħar parti se nagħmel xi suġġerimenti l-Adrian Grima bħala President li mexxa l-Bord tas-Sillabi l-ġodda dejjem biex inkomplu nirfinaw dawn is-sillabi. Mela ħanibda mill-ewwel parti. Jiġifieri dik li fiha se nkun qed nitkellem fuq is-sillabi tal-Malti tal-intermedju u tal-avvanzat b'mod ġenerali. L-ewwel mistoqsija li rridu nsaqsu meta niġu biex nitkellmu fuq is-sillabi hija x'tip ta' sillabi għandna qudiemna. Dawn huma sillabi ta' eżami jew programmi ta' studju. L-ewwel nett is-sillabu ta' eżami mhuwiex programm ta' studju. Is-sillabu ta' eżami huwa dak li jiddeskrivi fid-dettall il-karta tal-eżami. Ħafna drabi dan isir minn xi entità edukattiva, governattiva jew universitarja. Il-programm ta' studju min-naħa l-oħra isir minn għalliem jew minn grupp ta' għalliema. Dan jiddeskrivi it-tqassim ta' kors partikolari fuq perjodu ta' żmien u li ħafna drabi ikun ibbażat fuq is-sillabu tal-eżami. Il-programm ta' studju jagħti wkoll l-għanijiet, il-ħiliet, il-modi, il-metodi differenti ta' tagħlim u riżorsi u assessjar, modi ta' assessjar. Issa dawn li għandna qudiemna li ħanitkellmu fuqhom illum huma s-sillabi ta' eżami. Kif nafu? L-ewwel nett ħarġithom istituzzjoni ta' eżamijiet, il-Metzek. It-tieni, is-sillabi li għandna huma marbutin ma' eżamijiet partikolari u jagħtuk pass pass il-binja tal-karti. Jiġifieri juruk x'inhuma l-ħiliet li se jkunu eżaminati fuqhom l-istudenti, x'tip ta' mistoqsijiet hemm, kemm se jkunu l-mistoqsijiet u l-iskemi tal-marki. Issa ħanitkellem daqsxejn fuq l-iskemi tal-marki. Naħseb li l-iktar ħaġa sabiħa li qed jagħtu dawn iż-żewġ sillabi hija l-iskemi tal-marki. Għaliex huma importanti l-iskemi tal-marki? Għall-istandardizzazzjoni fil-korrezzjonijiet. M'għadux iż-żmien li nkejlu l-ħiliet tal-istudenti tagħna skont kif jidrilna aħna. Dan għaliex dak li huwa tajjeb għalija jista' jkun ħażin għal ħaddieħor. Jew inkella dak li huwa tajjeb għal ħaddieħor jista' jkun medjokri għalija. Għalhekk dawn is-sillabi jagħtu skemi uffiċjali biex ikunu segwiti mill-eżaminaturi kollha. Innutaw li hemm anki skemi tal-marki għall-ortografija. Il-marki ġifieri jitnaqsu skont in-numru eżatt tal-iżbali, mhux skont il-ftit jew il-ħafna kif jidher li jien. Issa sa qabel daw is-sillabi ħadd ma kien ikun jaf x'kienu l-iskemi tal-marki li kienu jintużaw. Mhux qed ngħid li ma kinux isiru, imma ma kinux ippubblikati. Il-biċċa hi li ħadd ma kien ikun jaf jekk komponiment tal-letteratura kellux allokati marki tal-ortografija ngħidu aħna u kemm. Ħadd ma kienu jkun jaf jekk kienx hemm marki allokati għal kwotazzjonijiet.
Illum is-sillabi tagħna qed jorbtu lil bordijiet tal-eżami tal-Malti biex jintużaw dawn l-iskemi bil-fors. Kull lettur illum jaf kif se jitqasmu l-marki. Anke l-istudenti jafu kif se jingħataw il-marki fuq xiex u għaliex. Jiena nħeġġixkom biex tgħidu lill-istudenti iniżlu u jipprintjaw is-sillabi li qed isegwu. Huwa fl-interess tagħhom li jkunu jafu x'qed jgħid is-sillabu tagħhom, mhux il-karta tal-eżami biss, għax dika ħafna darbi tkun xotta u nieqsa mill-għanijiet u mill-iskemi tal-marki, eċċetera. Huwa tajjeb ukoll li jekk fit-testijiet, fix-xogħol tad-dar u fl-eżamijiet li nippreparaw aħna fl-iskejjel tagħna insegwu il-kriterji fl-iskemi tal-marki. Ir-raġuni hi li bekk l-istudenti jidraw u jieġbu skont il-kriterji tal-eżami tal-Metzek. Issa ngħaddu għat-tieni parti. F'din il-parti, kif qedtilkom se nkellimkom fuq in-nuqqasijiet komuni tal-istudenti tal-Malti. Jien b'kollox irnexxieli nidentifika 3. L-ewwel, il-qari. Naħseb li xi darba jew oħra il-kol gergirna li l-istudenti tagħna ma jaqrawx. Mhux qed nirreferi għal qari ta' romanzi bil-Malti biss, imma il-qari in ġenerali u b'kull lingwa. Ir-rapport tal-Metzek tal-2018 għalhekk. Minn din il-ħaġa ħareġ ċar li xi wħud mill-kandidati kull ma jaqraw huma l-kotba li għandhom fis-sillabu fil-livell avvanzat. Dan inkiteb fl-2019. Għal darb'oħra reġa' nħass in-nuqqas ta' kemm xi wħud mill-kandidati tagħna huma maqtuwajn minn dak li jkun qed jiġri madwarhom u kemm ma jaqrawx. Dawn huma inkwetanti. It-tieni problema oħra, l-ortografija. Naħseb taqblu miegħi li l-istudenti tagħna jagħmlu ħafna żbalji tal-Malti. Jekk nieħdu xi karti li jiktbu l-istudenti nibdew nindunaw kemm dawn kultant ikollhom problemi kbar fejn tidħol l-ortografija. Dan inkiteb fir-rapport tal-2018. Wieħed ma jistax jifhem kif xi kandidati jersqu għall-eżami ta' dan il-livell meta jkunu batuti f'ħafna aspetti tal-lingwa bħall-ortografija, l-punteġġatura u l-espressjoni. It-tielet problema li hija komuni li identifikajt, il-kritika. Naħseb li aħna xi darba oħra gergirna wkoll li l-istudenti tagħna jew almenu numru minnhom ma jafux jagħmlu argument, ma jafux jikkritikaw, jevalwaw, jiġġudikaw, janalizzaw u nistgħu neqgħu sejrin. Dan jgħod kemm għat-taħdid kif ukoll għall-kidba. Dan inkiteb fir-rapport tal-2006. Der sewwa in-nuqqas ta' argumenti li jistgħu jinkisbu bil-ħsieb u bil-qari. Issa ħalli nkunu ġusti mal-istudenti tagħna. Diversi studji juru li dawn it-tlet punti li semmejt ibatu minnhom l-istudenti kollha. Jiġifieri din mhix problema tal-istudenti Maltin biss. It-tajjeb madankollu hu li s-silla bil-ġodda tal-intermedju tal-avvanzat tal-Malti mhux biss urew li jafu bil-problemi li ilhom identifikati is-snin minn dawk kollha li jgħallmu l-Malti f'dan il-livell, imma fitxew ukoll li joffru soluzzjonijiet. F'ħafna mill-każijiet dawn is-soluzzjonijiet qed jidhru għall-ewwel darba fis-sillabi tal-postsekondarja. L-ewwel nett ħanerġa' ndur fuq dawk il-problemi li semmejt u ħanaraw is-soluzzjonijiet. Il-problema fil-qari. Is-sillabi introduċew taqsima apposta lek, it-taqsima tal-qari. Qabel fis-sillabi tagħna il-qari ma kienx eżaminat. Tgħidu li ma qabel l-istudenti ma kinux mitlubin jaqraw testi li jiġu eżaminati fihom ukoll. Ekku, imma dawk kienu testi letterari. U t-taqsima tal-qari li introduċejna fis-sillabi hija differenti mill-qari ta' natura letterarja. Fihem il-qari argumentattiv u l-qari informattiv. Kifet dan il-qari qed ikun eżaminat għall-ewwel darba fil-postsekondarja. It-tieni, il-problema fl-ortografija semmejna jekk tiftakru. Jekk wieħed jagħti ħarsa lejn is-sillabi l-ġodda, ħajjinduna li kull parti tal-eżami se jkunu eżaminati wkoll l-ortografija u l-grammatika. Dan il-pass ifisser li kull student fil-postsekondarja se jkun qed jitħarreġ fil-wisa fl-oqsma tekniċi tal-espressjoni bil-kitba u bir-raġuni. Għaliex wieħed għandu jkun iċċertifikat li għandu livell avvanzat tal-Malti
u jibqa' jikteb Malti bi żbalji kultant elementari. Nemmnu li meta l-istudenti lest il-postsekondarja għandu jkun solva l-problemi kollha li kellu fl-ortografija u mhux jidħol bihom l-università. It-tielet, problema fl-argumentazzjoni, fil-kritika dik li semmejt tielet problema. Is-sillabi qed joffru soluzzjoni għal din ukoll. Nibdew mill-oral. L-oral għandu taqsima tal-intervista u lill-istudent irid iwieġeb mistoqsijiet li fihom irid jikkritika, jevalwa u jipotizza sabiex isib soluzzjoni ta' problema. Mela il-lettur irid iħareġ lill-istudenti tiegħu fuq kif jaslu biex jeħqu dawn il-ħiliet li se jkunu eżaminati fuqhom. Mela fi kliem ieħor l-istudenti tagħna se jkunu mħarġa biex ikunu żgħażagħ li jafu jitkellmu u joħolqu argument. Biex taraw waraw l-iskemi tal-marki u l-kriterji tagħhom. Fil-kitba jekk imorru fuq l-avvanzat, naraw li l-istudenti huma mitlubin jiktbu komponiment argumentattiv ta' 500 kelma. Dan ukoll qiegħed juri b'saħħa li l-istudenti tagħna għandhom bżonn jitħarġu bil-qawwa fuq kif jagħmlu kitbiet argumentattivi, maturi u joħorġu żgħażagħ ta' 18-il sena lesti biex jidħlu fl-università jew fid-dinja tax-xogħol armati bil-ħiliet tat-tiftix tal-analiżi, tal-riflessjoni u tal-evalwazzjoni. It-tielet parti issa. Hawnhekk ħanitkellem fuq il-qari, it-taħdid u l-kitba fis-sillabi tagħna, ħanejt xi punti importanti. Nibdew mill-oral. Ħanafas fuq l-akbar problema tal-assessjar tiegħu, l-istandardizzazzjoni. Kif qed insolvuha din il-problema? Kif qed isolvuha s-sillabi tagħna? Dan qed isir permezz tal-iskript. L-iskript jgħin ħafna għall-istandardizzazzjoni. Imma importanti li biex jaqdi r-rwol tiegħu l-iskript kulħadd iżomm miegħu kelma b'kelma. Ma ninsewx li qatt ta' ħniena ma' student wieħed ikun ifisser qatt ta' inġustizzja mal-qbija tal-istudenti. Għalhekk kulħadd għandu jibqa' mal-kliem tal-iskript. Is-sistema tal-iskript l-ewwel li daħħalniha kien fil-benchmark tal-Malti u tal-Ingliż tal-primarja ħafna snin ilu. Imbagħad daħħalniha fis-sekk tal-Malti. Niftakar kien hemm min Gerger dak iż-żmien għax beda jaħseb li ktibna l-iskript għax l-għalliema ma jafux jitkellmu. Naturalment ir-raġuni mhix dik, imma ir-raġuni għata l-istandardizzazzjoni biex kulħadd ikun l-istess. Biex tinżamm l-istandardizzazzjoni, biex ikun kulħadd eżaminat l-istess, ħsibna li il-mistoqsijiet tal-intervista għalkemm qed jitrattaw temi differenti, jeżaminaw l-istess ħila kull darba. Mela l-eżami huwa mibni biex jeżamina lil kulħadd bl-istess mod, inkluż in-numru ta' mistoqsijiet, u kull mistoqsija għandha l-istess ħila anke jekk tkun differenti il-mistoqsija. Hekk huwa ġust għall-istudenti kollha li qed jagħmlu dan l-eżami. U l-aħħar ħaġa fuq l-oral, il-ħin. L-oral fih 4 taqsimiet u kull taqsima għandha l-ħin allokata liha. Mela kull eżaminatur għandu iżomm ma' dak il-ħin. Bħala letturi nagħmlu tajjeb li fit-taħriġ tagħna mal-istudenti inżommu l-istess ħin dejjem fejn hu possibbli u ma l-istess tqassim. Hekk l-istudenti jidraw it-tqassim tal-eżami nnifsu u jkunu jafu kemm għandhom jitkellmu għal kull taqsima. Waw irid inżid li ġieli jiġu xi studenti wara li jkunu għamlu l-eżami tal-livell avvanzat, kultant anke tas-sekk, u jgħidulna ma jiena ħriġt wara 7 minuti, ħarġuni wara 5 minuti. Daw l-affarijiet m'għandhomx isiru, mhux fair fuq l-istudenti tagħna. Imorru issa għall-qari. Kif tafu diġà il-komponent tal-qari fis-sillabu tal-intermedju huwa differenti minn dak tal-avvanzat. In-numru ta' mistoqsijiet huwa differenti wkoll. Madankollu l-ħiliet li jridu jilħqu huma l-istess fiż-żewġ sillabi. Fis-sillabi hemm ukoll tfissir tal-ħila li se tkun qed tistaqsi kull mistoqsija. Is-sillabu jispjegalek kollox, bil-ħiliet kollox. Għas-sillabu tal-avvanzat l-ewwel żewġ mistoqsijiet huma marbutin mal-ordni inferjuri tat-tassonomija ta' Bloom, jiġifieri l-fehim u l-applikazzjoni. Filwaqt li l-aħħar 4 mistoqsijiet huma marbutin
mal-ordni superjuri tal-istess tassonomija. Naddu għal-kitba. Fis-sillabu tal-intermedju, il-komponent tal-kitba jiffoka fuq għamliet differenti ta' kitba prattika. Jiġifieri littra elettronika formali, rapport, id-deskrizzjoni ta' proġett u kitba ta' informazzjoni. Dan minħabba li l-istudent tal-intermedju wis probabbli mhux se jkollu opportunità oħra biex jitgħallem kif jagħmel daw bil-Malti, li ħadd tkun l-aħħar okkażjoni għalina. Fi kliem ieħor is-sillabu jrid ikun ċert li l-istudent tal-intermedju għandu dawn il-ħiliet li se jiġi bżonnhom il-quddiem fid-dinja tax-xogħol tiegħu. Immorru għall-avvanzat l-istess komponent. Kif tafu, is-sillabu jipprovdi għal kitba argumentattiva biss. Kif edna qabel, dan is-sillabu qed jagħti importanza fuq il-fatt li iż-żgħażagħ għandhom bżonn jitħarġu iktar fuq kif jippreżentaw l-argumenti tagħhom, kif janalizzaw b'mod oġġettiv temi attwali, kif jikkritikaw mingħajr ma jweġġgħu il-ħaddieħor, kif jipperswadu billi joffru soluzzjonijiet realistiċi. Mhux nikkritika biss imma rrid noffri wkoll soluzzjonijiet hemm fil-kriterji dawn. Ħafna minn dawn l-istudenti sejrin l-università u dawn ikollhom bżonn biex jibdew iħaddmu aktar il-ħila tal-argumentazzjoni biex jikbu l-assenjamenti tagħhom u anki t-teżi. Wara kollox, l-assenjamenti u t-teżi huma xejn ħlief kitbiet fit-tul li fost l-oħrajn jitolbu argumentazzjoni kontinwa fuq riċerka li tkun saret. Dan huwa pass importanti ħafna fis-sillabu tal-avvanzat għax qed juri bi prova li dan iċ-ċertifikat huwa ħolqa li torbot il-Malti fil-postsekondarja mal-università jew ma' kwalunkwe istituzzjoni terzjarja oħra. Mill-esperjenza tiegħi, l-aktar metodu li jaħdem biex l-istudenti jitgħallmu jitħarġu fil-kitba tal-komponiment argumentattiv huwa billi jaraw mudelli tajbin u jesploraw paragrafu il-metodu li jkun uża l-awtur biex iwassal l-argument tiegħu. Ngħidu aħna taqbad artiklu pubblikat ta' xi kittib tajjeb, jiena nħobb nagħmilhom Herbert Ganado u anke qed nara hawnhekk il-Manuel Mifsud, nsellimlu. Qasmu mal-istudenti tiegħek u flimkien tesploraw x'metodi uża għal kull paragrafu. Ngħidu aħna f'paragrafu minnhom l-awtur uża aneddotu. F'ieħor uża mistoqsijiet rettoriċi, ieħor ta' temiet tiegħu, eċċetera. Jiġifieri nesploraw, mbagħad tiġi għall prattika, tagħmel inti. Jiena importanti wkoll li fil-kitba argumentattiva l-istudenti ngħidilhom meta ntihom it-titli l-ewwel niddiskutuhom. U mbagħad iridu jagħmlu riċerka. Sewwa ngħidilhom issa ffittxu minn fuq il-mobiles tagħkom, minn fuq l-internet, eċċetera, jew minn fuq il-computers, u ffittxu jekk hija tema fuq l-ambjent, mhux tgħidli x'taħseb inti tas-soltu, titfittex u tittatini s-sorsi fil-kitbiet argumentattivi fl-essays tiegħek, tittatini s-sorsi minn gazzetti differenti anki barranin, gazzetti barranin. U il-femiet tagħhom jibbażawhom fuq ir-riċerka, mhux fuq dak li taħseb inti s-soltu. Ġifieri jridu nagħmlu dak il-pass, importanti ħafna. Issa nixtieq ngħaddi biex ngħid kemmtejn fuq it-temi li nażlu għall-oral, għall-qari u għall-kitba. It-temi li nażlu huma importanti ħafna kemm bħala testi tal-qari kif ukoll bħala temi tal-komponimenti. Nippruvaw immorru lil hinn minn dak li hu lokali. Ovvjament jien m'għandi xejn kontra Malta u Għawdex, imma ma nibqgħux dejjem fuq ta' Malta u Għawdex biss. Nitilqu minn daw il-frontieri u aħna tal-Malti kif jgħidulna. Ma nibqgħux dejjem magħluqin jew mwaħħlin fuq dak li jiġri Malta biss. Mela mhux ma tażilx test tal-qari fuq il-festi ta' Malta, pereżempju, imma prova għażel fuq il-festi fi Spanja, jew Sqallija jew Franza ngħidu aħna. Ma jimpurtax imbagħad li fid-diskussjoni tidħol il-festa f'Malta. Mela il-punt ta' tluq ipprovara li ma jkunx Malta jew il-Malti, imma barra pajjiżi oħrajn, kulturi oħrajn, lingwi oħrajn. U oħra, it-test tal-qari m'għandux għalfejn ikun dejjem marbut ma' xi ħaġa kulturali jew ma' xi ħaġa traġika. Tara ħafna testi fuq l-abbużi tad-droga u tal-alkohol, vjolenza domestika u oħrajn. Qisu l-Malti marbut ma' traġedji biss. Jeżistu wkoll ix-xjenza,
it-teknoloġija, l-ekonomija, il-mediċina. Dawn huma suġġetti li jinteressaw ħafna liż-żgħażagħ. Qatt tippruvajtu tagħmlu test fuq esplorazzjonijiet tan-NASA, qatt tippruvajtu tagħmlu test fuq l-ekonomija dinjija, jgħidu gost l-istudenti bihom daw. Xi drabi aħna l-għalliema u l-letturi tal-Malti nkunu rridu li tal-matematika jiktbu l-kodba tagħhom bil-Malti, tax-xjenza jiktbu l-kodba tagħhom bil-Malti. Imma ejja nibdew il-pass tagħna aħna billi anke f'daw is-siltiet osra li nagħmlu ikunu fuq ix-xjenza, fuq it-teknoloġija, nibdew niżirawha din il-mentalità fl-istudenti tagħna. Aħna għandna nkunu dawk li nibdew indaħlu din il-mentalità ġdida. Jiġifieri li l-Malti mhux tal-abbuż tad-droga biss, il-Malti mhux tal-kaċċa biss, mhux tal-festa tar-raħal biss. Ir-raba' u l-aħħar parti. Dawn huma suġġerimenti għal Adrian, issa għaliex huwa l-President tal-Bord tas-Sillabi tal-Malti. Ma suġġerimenti li rajtin. Idealment kont nixtieq nuri anke l-PowerPoint għaw imma issa għadda l-ħin ma jfurtax. Ħanibda mit-taqsima tal-oral. Nissuġġerixxi li tiżdied mistoqsija oħra fl-aħħar. Kollox għandna 5 mistoqsijiet għandna fl-oral. Jiena nixtieq illi nissuġġerixxi illi is-sitt mistoqsija tkun din. Tixtieq iżżid xi ħaġa oħra ma' dak li qed? Hija mistoqsija sempliċi, tajjeb imma naħseb li hija ġusta ħafna mal-istudenti għaliex kultant anke bl-eċitament tagħhom fil-waqt l-eżami forsi jkun irid jgħidlek xi ħaġa u mbagħad ikun nesa. U mbagħad imur id-dar inkwetat dan għax rrid ngħidu din ma tafx. Allura l-aħħar mistoqsija tkun tixtieq iżżid xi ħaġa oħra ma' dak li qed wara kollox ħankunu ċari wkoll. Meta tkun qed tikteb l-eżami tal-kitba u tinsa xi ħaġa, inti għandek iċ-ċans li terġa' tmur lura u żżida. B'hekk ġifieri jekk għandna nagħtu wkoll iċ-ċans għall-oral ukoll. Għat-taqsima tal-qari, is-suġġeriment ieħor. Fl-aħħar 3 mistoqsijiet tal-eżami u tas-sillabu tal-avvanzat nissuġġerixxi li jkun speċifikat li kull tweġiba għandha tinkiteb bejn 40 u 60 kelma. L-istess għall-mistoqsija numru 3 tal-intermedju. Għalhekk trid tiżdied is-sentenza ikteb bejn 40 u 60 kelma. Biex hemmhekk inkunu qegħdin niddirezzjonaw lill-istudenti u mhux min jiktiblek 10 kelmiet u min jiktiblek 200 kelma, qed nagħtuhom direzzjoni. Di xi ħaġa li għamilha ħafna dan is-sillabu. Suġġeriment ieħor. Nipproponi li fis-sillabu eventwalment nintroduċu l-idea li l-istudenti jkunu jistgħu jdaħħlu magħhom dizzjonarju jew teżawru fl-eżami. Hemmhekk tkun qed tinforza l-idea mal-istudent li kull fejn ikollu diffikultà fuq xi kelma jrid ifittixha. Wara kollox anke aħna hekk nagħmlu, għalli aħna letturi tal-Malti, ma nagħmlux kollox. Irridu ntuhom din l-idea wkoll. L-aħħar ħaġa, l-aħħar suġġeriment u ħanagħlaq hawnhekk. Dan mhux indirizzat lill-Adrian, dan huwa indirizzat lil kulħadd. Lil kull min jikteb xi karta tal-eżami. Kulħadd sekk, mezzek, università, primarja min ħajjisma' dan il-video, min ħajjarah. Kulħadd. Ftakru biex tkunu dejjem ċari fl-istruzzjonijiet li tagħtu u fil-mistoqsijiet tagħkom fl-eżami. Mela jekk inti trid li l-istudent ikellmek fuq 3 novelli pereżempju, għidlu ċaru tont biex jiddiskuti fuq 3 novelli u mhux tħallih fil-libertà u mbagħad toqgħod gerger għax ikun għamillek novella waħda. Jekk inti metlux, ma tistax tippretendi li l-istudent ħajkun jaf ħajaqralek moħħok. Jekk inti trid 3 novelli, għidlu 3. Kun ċar. Barra minn hekk m'hemmx lok bil-kliem. Din kultant narajna jiddispeċini għax kunu ċari u ċarissimi jekk jista' jkun. L-eżami mhux lok li wieħed joqgħod iħabbel rasu ta' x'jista' jkun li għandu f'moħħu l-eżaminatur. Kultant jiġu studenti jgħidu li ser imma x'rid ma nafx kif tinwiġiba dik il-mistoqsija ma nafx kellu f'moħħu dik tajba minn ta' kultant anki aħna stess ħankun onest niġu f'diffikultà. Id-drejt imma da x'jiet jgħid eżatt. Tajjeb. Nispiċċa b'din it-talba li kien għamel Herbert Ganado meta kien qed jikkritika it-tricks, għax daw tricks tal-eżami tal-liċew, f'artiklu tas-47 tas-seklu ieħor. It-tricks qalu inħalluhom għall-eżamijiet tas-CID, mhux għall-istudenti tagħna. Grazzi.
Grazzi ħafna, David. Prosit tassew, naħseb naqblu l-koll li David għalna waħda sew u ċaqlaqna għad-diskussjoni li jmiss. Naqbel miegħek, pereżempju, personalment naqbel miegħek dwar dak li jgħid fejn jitlu l-iskemi. L-iskemi tal-marki kienu huma meħtieġa biex kemm jista' jkun l-istudenti nkunu fermi u ma kull ġifieri jkun hemm mod ta' kif wieħed jaqassam il-marki b'mod feru. Kienet analiżi klinika ħafna tiegħek, David, ġifieri nistgħu ngħaddu għad-diskussjoni hemm ħafna xi tajt, naturalment. Semmejt inti wkoll il-problema ovvjament li aħna ħabtu rasna magħha ħin kollu tal-ortografija. Nistennew li l-istudenti tagħna jaslu għandna b'Malti tajjeb. Imma sfortunatament din hija problema ġifieri tiltaqgħu magħha intom fil-junior college niltaqgħu magħha aħna fil-higher, ġifieri hija problema naħseb kullum kien fl-iskejjel kollha. Inħalli f'idejn għandna kwarta issa u x'hekk, għandna kwarta biex niftħu diskussjoni bejnietna. Li jekk ma jimpurtax jekk m'hawnx mistoqsijiet fuq l-iskemi tal-marki. Dawk l-iskemi tal-marki qegħdin għalhekk għamilt id-distinzjoni hemmhekk dak huwa s-sillabu tal-eżami, ġifieri dawk huma marbutin bihom l-eżaminaturi sewwa mhux l-għalliema, ġifieri l-għalliem mhux bil-fors ħajjuża dawk. Imma jien nissuġġerixxi li aħna fil-klassijiet tagħna fil-testijiet li nagħtu eżamijiet eċċetera li jkunu tal-iskola biex niftehmu, nużawhom ukoll. Għaliex ħafna drabi nibdew nibżgħu illi l-iskema tal-marki ħatoħodlok ħafna ħin. Sewwax, fil-verità toħodlok inqas ħin. Għax inti għandek kollox skemat, kollox kif ħajamel kulħadd ukoll, kif ħajamlu l-letturi l-oħrajn sħabek, u jekk nieħdu pereżempju biss l-iżbalji tal-ortografija ħansemmi daw tal-grammatika. Inti waqt li tkun qed tikkoreġi, tkun qed tara l-komponiment, ħadd immarka biss l-iżbalji. Sewwa, f'eżami pereżempju tal-kulleġġ, ħadd immarka li tkun ma tagħmel toddhom. Tot l-iżbalji u tara l-iskema għandek in-numru. Jekk ġab pereżempju 5 żbalji ħadd tieħ 2 marki. Ġifieri wieħed tkun ġusta kif qed ngħidu mal-istudenti kemm jista' jkun għax. Dik hija kelma li nkunu ġusti mal-istudenti. Jkun hemm min jibda iżomm idej ħafna. U dik ma tkunx fair fuq l-istudent. Naqblu perfettament, David. Minna ħatija jil-inqas. Jena, tista' ngħid xi ħaġa? Iva, Manuel, Iva. Proset lil David. Huwa xogħol ħireġ minn ħafna esperjenza nafu. Esperjenza fil-klassi, esperjenza anke fl-amministrazzjoni. Mal-noqqasijiet kont inżid wieħed. Naħseb li hemm diversi naturalment, imma nixtieq insemmi wieħed illi donnu qed jinfirex dejjem iktar. Dan mhux nuqqas tal-lingwa biss. Naħseb li huwa żvilupp fil-moħħ taż-żagħżugħ ta' kulħadd imma taż-żagħżugħ l-iktar għax qiegħed fil-ħajja attiva iktar minn ħaddieħor u dan huwa n-nuqqas fil-kontinwità. Fil-fatt, naħseb Michael jista' jaqbel miegħi għax nitkellmu fuqha sikwit. Pereżempju l-għaqqieda, jiġifieri dak il-kliem li għaqqatu veru minkejja li sewwa minħabba li dawn regolarment qed jintużaw ħażin. Jintużaw ħażin għaliex? Jiena naħseb li raġuni hija illi il-biċċa kbira tal-kitba li għamlu hija fuq il-mobile. U fuq il-mobile inti ma tagħmilx paragrafi, ma tibnix perjodu, imma twieġeb daqsxejn ġieli anke nofs kelma, ġieli simbolu kif nafu, sewwa. U allura qed tonqos din il-ħila li jaqdu paragrafu sħiħ. Dina qed narawha wkoll naturalment fil-gazzetti tagħna, fl-aħbarijiet. Qabel kienu jgħidulna pereżempju trid twieġeb dejjem, ngħidu aħna
starriċ tal-fema u li tifhem il-comprehension. Kien jgħidulna titwieġeb sentenza sħiħa. Illum dik it-tendenza ma għadix, imma ċedi xi ħaġa u titlef xi ħaġa oħra naturalment. Naħseb li din hija xi ħaġa li għandna nafsu naqra iktar fuqha, nitħarġu naqbel ħafna ma' dak li qed dwar il-modelli. Għax u tajjeb forsi jkun li mhux turihom modelli tajbin biss, imma tagħmilhomlhom, tikkuntrasthomlhom, tħalli lilhom jikkontrastaw modelli tajbin ma' modelli ħżiena. Għax imbagħad toħroġ id-differenza. Iż-żgħażagħ għandhom il-valur tal-kritika, hija tmoħħbi fihom, taħroġulhom dan il-mod. Grazzi. Grazzi. Xtaqt inżid, grazzi lil Manuel l-ewwel ħaġa, xtaqt inżid ukoll però li fit-taħriġ il-fehm l-istudenti huma mitlubin jiktbu s-sentenza sħiħa. Ukoll jiġifieri il-Malti jrid ikun tajjeb. M'għandniex għalfejn jirrepetu l-istudent m'għandux għalfejn jirrepeti parti mill-mistoqsija, aħna meta konna żgħar hekk kienu jgħidulna, nibdew mill-mistoqsija u mbagħad inkomplu. Dik ovvjament m'għandniex għalfejn nagħmlu. Imma is-sentenza tkun sħiħa. Is-sentenza tkun sħiħa u għandhom il-marki anki fit-taħriġ il-fehm. Kif edna ġifieri jekk għandek mistoqsija u li fiha 3 marki, marka minnhom hija propju fuq din, jiġifieri il-kitba l-preżentazzjoni tas-sentenza. Tajjeb, jiġifieri qed nafsu da sillabu qiegħed jafas ħafna fuq hekk. Grazzi. Il-sillabu żgur qed jafas fuq hekk, David, però l-punt ta' Manuel li l-istudenti tagħna huma influenzati ħafna mill-użu tal-smartphones u mezzi l-oħra soċjali li għandhom, qed jaffettwa żgur, ġifieri problema żgur ġejja min-naħa tas-sintassi hemmhekk tal-kostruzzjoni tas-sentenza u għandna problema oħra li hawnhekk forsi ma tidħolx imma anki l-kalligrafija. Il-kalligrafija dejjem nara sejra lura. Fis-sens li tant sirna ħin kollu nużaw idejna biex nittajpjaw biss. Sewwa biex nikklikkjaw li l-kalligrafija sejra l-baħar ukoll. Ħafna drabi hija problema wkoll ta' teknoloġija ġdida li għandna. M'għandix taqsam, imma hemm qiegħda. Irridu ngħidu li fl-antik kien hemm il-lezzjonijiet tal-kalligrafija, ġifieri. Tal-kalligrafija. Kien hemm il-lezzjonijiet tal-kalligrafija. Żgur. Xi ħadd ieħor? Għatfadda ftit minuti oħra. Nista' nagħmel suġġeriment ġew. Mela, għal-kolla Petrik ħajdilna. Kont għamiltu wkoll fis-sillabu xejn ġdejt u wis probabbli għaddi minn moħħ ħafna minnha. Tajjeb ikun hemm spazju virtwali fejn pereżempju aħna l-għalliema tal-Malti avvanzat u intermedju nkunu nistgħu nippustaw pereżempju materjal għandu x'jaqsam dal-eżerċizzju, pereżempju s-siltiet, eċetera, eċetera. Biex anke nkunu nistgħu nqabblu x-xogħol li qegħdin nagħmlu aħna ma' xogħol li qed isir ħadd ieħor, qed jagħmel ħadd ieħor. U anke l-istudenti jgħidu ara pereżempju ser ma tal-oħrajn kif qed jagħmlu, pereżempju forsi daqsxejn iktar dettall jew inqas dettall, nista' nirranġa jiena b'xi mod jew ieħor qablu x-xogħol ikun hemm dan l-ispazju virtwali x'imkien fejn inkunu nistgħu wkoll impartu dawn l-affarijiet u anke student ikun forsi jista' jidħol bħalma hemm il-past papers li jista' inniżżilhom u jaħdimhom anke privatament, insomma, sewwa jkun hemm dan l-ispazju fejn student irid jaħdem iktar mix-xogħol li ngħata fil-kolleġġ tiegħu ikollu disponibbli materjal aktar, materjal ekstra. Ma kollox. Ġifieri jkun hemm iktar pereżempju karti modelli nagħmlu mod. Jew karti modelli ma mhux għalfejn karta sħiħa. M'hemmx għalfejn karta sħiħa. Ikun hemm spazju virtwali ikun maqsum f'taqsimiet differenti. Mistoqsijiet, pereżempju dan hawn it-taħdit il-qari l-kitba fit-taqsima tal-lingwa, u mbagħad ma nafx poeżija galja, lingwistika, x'jista' materjal li aħna niktbu u naħsbu fih matul is-sena, ġifieri nkunu nistgħu impartu
flimkien. F'dan l-istadju bis-sillabu ġdid dajjajn ħafna, suġġerimenti tiegħek. Joe. Iva. Jekk nista' nżid xi ħaġa proset tal-komment tajjeb ta' Patrick prattiku. Min jiftakar u inti tiftakar żgur ix-xogħol li kienet tagħmel l-għaqda tal-għalliema tal-Malti kienet ħolqot dak il-pool komuni sewwa li fih ħafna għalliema kienu jagħtu x-xogħol tagħhom. U għal-bidu niftakar kien diffiċli għax wieħed jibda jgħid għax issa se jintuża minn kulħadd u dan. Imbagħad f'daqqa waħda meta bdew jaraw il-ġid tagħha il-ħaġa, bdew ġejjin, beda ġej ħafna u ħafna xogħol. Ġifieri l-idea hija naħseb tajba u diġà kienet imħaddma u naħseb tista' titħaddem illum li hawn dawn il-mezzi kollha iktar u iktar. David, tiftakru prosit? Jiena niftakar ukoll grazzi lil Patrick u anki lil Manuel għax fakkarna fl-qda tal-għalliema wkoll ta' 20 sena ilu. Dik għax issa għadda xi żmien. Għax jien issa niftakar. Imma ekku ta' 20 sena ilu għax bħal da' żmien sena, ġifi 20 sena ilu. Għamilna numru ta' seminars ukoll, David. Għamilna numru ta' seminars u l-proset li semmejt inti wkoll kien ktieb li dak kien magħmul tista' tgħid minn ħafna liema. U saqtejna l-kultura. Fakkartni fuq xi ħaġa. Però irrid ngħid li anke fil-primarja u fis-sekondarja illum għandhom l-għalliema kollha għandhom sit tal-Malti. Jiġifieri huwa bank tal-riżorsi bħalma qed jgħid ma nafx fejn hawn Patrick, bħalma kien qed jirreferi għalih Patrick. Għall-bidu niftakar kienet diffiċli sakemm tibda ma tafx u niftakar konna ħloqni jiena u Thomas Paċ. U fil-bidu konna nitfgħu r-riżorsi tagħna biss. Ġifieri ħadd ma kien jitfgħu. Mbagħad bil-mod il-mod dan beda jiżdied u llum għandek sit illi għandek saħansitra nies li jaħdmu fuq full time. Ġifieri jagħmlu riżorsi fuq full time. Jaħseb li din hija idea tajba ħafna ta' Patrick għax ikun hemm dan l-ispeċi ta' bank fejn kulħadd jagħti mir-riżorsi tiegħu. Jiena dejjem ngħid jekk aħna hawnhekk qegħdin 30 jekk Minister jekk smajt sew lil Claire l-ewwel, jekk kulħadd jagħti riżorsa waħda fejn fina comprehension waħda diġà għandek 30 comprehension. Ġifieri immaġina daqsxejn. U nitalmu minn ħadd ieħor. Nżid biss li l-iskejjel tal-Knisja wkoll għandhom xi ħaġa simili. Hija l-Malti Kurja, Manuel, Malti Kurja. Għalhekk, ġifieri jistgħu jkunu miftuħin għal xulxin. Illum hija aktar faċli biex taħdem din għax tagħmel sit, ġifieri hija xi ħaġa mhix daqshekk ta' barra minn hawn. U kulħadd jibda jitfa' l-affarijiet tiegħu hemm. Jien fakkar ukoll anke xi snin qabel 20 sena ilu George Mifsud Kirkop Alla jaħfirlu le kien joħroġ anke dawk il-magazines analiżi jekk kien liħor kien Mis-sillabu. Sillabu u kien hemm ħafna materjal hemmhekk ipprintjat sewwa mhux biss fuq letteratura ma anke lingwistika eċetera eċetera. Ġifieri 30 sena wara nipprova nagħmlu xi ħaġa simili jista' jkun virtwali aħjar kieku mhux għalfejn fuq. Tista' ssir virtwali dik iva. Iva, dejja tajba ħafna. Kemm darba tfakkarta kemm darba li hemm void kbir, ħalla void kbir, George, u analiżi u mis-sillabu. Mis-sillabu ma damx ħafna ma mbagħad kompla bis-saħħa ta' analiżi li dam ma nafx kemm il-volum ġifieri. Jekk nista' nagħti kumment. Iva. Nista' nagħti kumment jien se jitkellem. Profs Bernard Mikalli, fux hekk iva. Bernard. Jiena interessani ħafna il-punt fuq il-qari kemm bħala fakultà li qed tingħata iktar interess kif ukoll dwar fl-aspett ta' riżorsi li issemmew. Interessani wkoll għaliex il-qasam tiegħi kif tafu xogħol minnkom huwa t-teorija ta' rispons tal-array. U nixtieq inżid ma' dak li ingħad dal-kumment. L-ewwel nett jien naħseb irridu nkunu
umli ħafna mal-qari, fis-sens li nittrattaw ħanki bħala arti fiha nnifisha. U f'dak li kont qed nisma' jidhirli li uħud mill-aspetti tar-rispons tal-qarej jistgħu jservu tajjeb ħafna biex nilqgħu għal daw il-problemi li kienu qed jissemmew fosthom. U naħseb l-iktar, jiena nħossa ħafna din ukoll ma' dak li kienet jgħid Manuel, il-ħila artikulatorja. Sakemm aħna il-qari nittrattawh bħala attività passiva, il-ħila artikulatorja naħseb illi se tibqa' tħoss. Se nibqgħu nbagħtu fiha kemm aħna u anke l-istudenti. Jiġifieri ħtieġa li nwessaw il-qari kif kienet jgħid David, anka lil-hinn mill-kultura tagħna, aħna nafu kollha kemm aħna li l-frontieri tal-lingwa tagħna huma l-frontieri tad-dinja tagħna. Jiġifieri m'hemmx mod ieħor kif tpoġġiha. Il-lingwa tiegħek kemm inti ġala tindirizza affarijiet u kulturi u argumenti u xjenzi, daqstant se tikber. U daqstant se tinżamm lura kemm inti żomma magħluqa għal numru ridott ta' kulturi u ta' xjenzi u ta' interessi. Imma il-punt li nixtieq insit ma' dan huwa meta naqraw naħseb illi rridu wkoll nibdew inqisu l-qari bħala rispons kreattiv, jiġifieri. F'dawk il-partijiet tax-xogħol li qed naqraw fejn inħossu li hemm vojt, kif għandu jidħol l-istudent biex iżid id-dettalji tiegħu jew il-perspettiva tiegħu ma' dawk illi Eisner isejħilhom il-gaps f'kull test letterarju li naqraw. Aspetti ieħor tal-qari li huwa importanti ħafna huwa il-ħila li l-istudent jaqbad mhux il-kontenut tal-qari, imma dawk l-aspetti tal-qari li huma inviżibbli. Pereżempju, xi ħaġa sempliċi ħafna m'għadni kemm tridu nkunu umli ħafna mal-qari, il-konġunzjonijiet. Għalkemm għal daqstant minkejja dan, imbagħad saħansitra. U sempliċement hu li tista' biha taqgħod żewġ aġġettivi, żewġ verbi, żewġ sentenzi u tibqa' sejjer. Issa. Imma da se nittrattawh b'mod passiv jew inkella lill-istudent se ngħidulu isma' hawnhekk quddiemek għandek argument f'dal-ktieb. Idħollu dal-argument. Merih ftit billi tuża l-konġunzjonijiet tiegħu bil-mod tiegħek. U ibda d-dialoga mat-test. Ibda idħol f'dawk l-aspetti li inti tħoss li t-test ħalla barra jew ma qalx biżejjed fuqhom jew hemm argument kontrihom. Aħfir li Bernardo ma qed isir naqra ħin u. Iva, ħanna laqda l-kuma, is-suġġeriment tiegħi huwa din l-interazzjoni mat-test li qed naqraw. Billi nużaw l-odot stess tat-test li jkun mudell. Ġew kemm nagħmel kumment. Iva. Imma sar il-ħin, Lek, konċis ħafna. Pratikament ħadd pjaċir nisma' kulħadd u ħallejt li nitkellem għall-aħħar għalhekk. 2 sekondi, 3 sekondi massimu. Dan huwa sillabu li pratikament jindirizza dak li pratikament inna ngħidu fl-edukazzjoni ejjew tramite suġġett nindirizzaw ukoll il-ħiliet għal ħajja il-qudiem, ċo lifelong learning li qed nitkellmu, jiġifieri tramite suġġett, permezz tas-suġġett nisviluppaw fl-istudent ħiliet li pratikament da mhux kwistjoni ta' Malti, però kwistjoni ta' ħajja l-qudiem. ċoe, biżejjed tħares lejn is-sillabu tiffoka li taħriġ il-fem, hemmhekk diġà għandek il-ħiliet aħħarin, l-akbar ħiliet neċessarji, ħsibijiet, deċiżjonijiet and what have you, hemmhekk qegħdin kollha nkapsulati. U qed nitkellmu hawnhekk dwar il-ħiliet tul il-ħajja. Xi ħaġa li sillabu kurrikulu ilu jgħidu imma qatt ma distingwew. Kif għandna nagħmlu dan? Permezz tas-suġġett li qegħdin nagħmlu ħalli nwasslu l-istudenti tagħna jakkwistaw dawn il-ħiliet tul il-ħajja. Grazzi. Grazzi Joe, grazzi ħafna. Ħannaddu minnu fih għad-diskors ta' Dr. George Farrugia. Ma min rajtek xabbaħtek, kif smajtek għaraftek.
George, naf l-iskorrilek naqra l-ħin imma nipprovaw naqsu mid-diskussjoni li jmiss fil-każ. Fidejk. Okay. Mela, ħan nipprova nagħmel share screen. Okay, qegħdin tarawha? Iva. All right. Mela, forsi mingħajr ma jaf, Joseph wittili triq għall-introduzzjoni tiegħi meta qal nippreparaw l-istudenti għal ħajja, ma nillimitawx biss għal Malti biss ma anka intuhom ċerti abiltajiet u ħiliet għal ħajja għaliex. Għax mis-sena d-dieħla fil-fatt fit-taqsima tal-lingwistika tal-intermedju iddaħħal komponent ġdid dwar x'inhi l-lingwa b'mod ġenerali. Issa ir-raġuni li ddaħħal dana il-komponent kienet biex l-istudenti qabel jidħlu f'aktar dettall dwar topics lingwistiċi relatati speċifikament għal Malti, tal-inqas jieħdu din l-idea ġenerali dwar l-aspetti varji tal-lingwa u dwar funzjona l-lingwa u sintendi li jistgħu japplikaw għal Malti wkoll. Jiġifieri il-Malti qed inpoġġuh f'kuntest mhux jisu l-Malti da maqtuh xi speċjali jena maqtuha minn affarijiet ġenerali ta' kif tiffunzjona l-lingwa. Sewwa, issa it-temi huma tlieta. M'għandix ċans nitkellem fuqhom it-tlieta, naħseb bil-kemm għandi ċans nitkellem fuq l-ewwel waħda, imma jien għażilt li niffoka fuq l-ewwel waħda. Il-funzjonijiet ewlenin tal-lingwa. Dina it-tema terġa' tinqasam fit-tlieta li huma dawn. Il-lingwa bħala mezz ta' komunikazzjoni, il-lingwa bħala mezz ta' integrazzjoni u jew separazzjoni bejn komunitajiet differenti u l-lingwa bħala mezz ta' identità. Jiena fit-taħdida tiegħi numru 2 u 3 se naqlibilhom l-ordni tagħhom jekk jirnexxieli jkolli ħin biżżejjed biex nitkellem fuq it-tielet waħda. Mela, x'inhi l-lingwa? Żgur li jekk naqraw kotba dwar il-lingwa b'mod ġenerali u jew dwar il-lingwistika, fl-introduzzjoni jew fl-ewwel kapitlu sa nsibu bosta definizzjonijiet ta' x'inhi l-lingwa. Definizzjonijiet li jiffuka fuq aspetti differenti tal-lingwa. Fosthom ngħidu aħna l-kunċett ġenerali tal-lingwa, t-tifsir, l-arbitrarjetà ngħidu aħna bejn il-ħoss u s-simbolu li jirrappreżentah, jew bejn il-kelma u t-tifsira tagħha. Però żgur dawn id-definizzjonijiet ħansibu definizzjoni li tiffoka fuq il-lingwa bħala mezz ta' komunikazzjoni. U ħanibda bil ngħid xi ħaġa żgħira dwar dan il-punt, il-lingwa bħala mezz ta' komunikazzjoni. Ramon Jacobson isemmi 6 funzjonijiet tal-komunikazzjoni verbali. L-aktar funzjoni bażika, ovvja, hija dik li nagħtu tarif, ngħaddu informazzjoni, din sejħilha il-funzjoni referenzjali. Eżempju ta' din il-funzjoni hija ta' espressjoni bħal di qed ngħidlek l-Unjoni Ewropea hija ffurmata minn 27 stat membru. Din hija l-funzjoni referenzjali qed nagħtik ċertu informazzjoni. Funzjoni oħra hija funzjoni emottiva, espressiva, isimha magħha di. Meta niżvogaw l-emozzjonijiet tagħna, emozzjonijiet ta' rabja, biża', affezzjoni, hawnhekk m'aħniex qed nikkomunikaw idejat u laqqas qed nagħtu informazzjoni. L-enfasi hija fuq il-kelliem. Allura hawnhekk insibu eżempji bħal dat-tip kif qegħdin naraw hawnhekk bħal il-ħanina, xi ġmiel, jew interjezzjonijiet bħal aħ, ups, eċetera, eċetera. Funzjoni oħra li għandha x'taqsam mal-funzjoni komunikattiva tal-lingwa skont Jacobson hija il-funzjoni konattiva. Din hija indirizzata lejn min jirċievi il-messaġġ. Allura hawnhekk insibu espressjonijiet vokattivi jew inkella imperattivi bħal meta nqabbad il xi ħadd jagħmel xi ħaġa. L-enfasi allura hawnhekk qiegħda fuq ħaddieħor bħal meta ngħidlek ersaq l-hawn, ersaq lejja. U wkoll jidħlu hawnhekk espressjonijiet bħal meta tfaħħal lil xi ħadd, bħal meta tgħidu kemm intajjeb, kemm intajba. Funzjoni oħra li fil-verità kien ħareġ biha kien tkellem fuq l-ewwel darba Bronisław Malinowski hija l-funzjoni interattiva. Meta jien sempliċiment nuża l-lingwa sempliċement biex ninteraġixxi ma' ħaddieħor. M'hemmx xan li nwassallu xi messaġġ hawnhekk. Sewwa affarijiet dawn li ċertu statements qarriet li jistqarru dak li hu ovvju. Lan huwa sempliċement biex ninteraġixxi miegħek. Espressjonijiet allura bħal ngħidu aħna dwar it-temp sabiħ illum, għandi pjaċir, tant ieħor,
Sewa, u nistennew li meta ngħaddu daw l-espressjonijiet ħadd ieħor iweġibna, għax jekk ma jweġibniex ngħid dax salvaġġu. Sewa, imma fil-verità dawn l-espressjonijiet ukoll jistgħu ivarjaw minn kultura l-oħra. Kemm is-suġġett tagħhom kif ukoll anke il-mod kif nistennew li ħadd ieħor jitkellem ma jinteraġixxi. Ġifieri hemm kulturi fejn min issa nistenna ħanaqbad dit-tip ta' diskurs għata u jwiġbuni lura. Forsi ġieli konna msifrin xi darba provajna naqbdu t-tip ta' diskussjoni u ħarsunna bl-ikra. Ġifieri ivarjaw minn kultura l-oħra. Imbagħad funzjoni oħra li għandha x'taqsam mal-funzjoni komunikattiva tal-lingwa hija il-funzjoni metalingwistika. U din, fi ftit kliem, hija meta nużaw il-lingwa biex nitkellmu fuq il-lingwa stess. U allura hawnhekk jidħol ħafna l-użu tad-dizzjonarju, l-użu tat-teżawri, u dina il-funzjoni tidħol ħafna tintuża ħafna fil-fażi tal-akkwist tal-lingwa. Meta tfal ikunu għadhom żgħar, qed jakkwistaw il-lingwa, jibdew jistaqsuk xi ġifieri dik u anke inti tgħidilhom kliem ġdid u mill-ewwel tgħidilhom it-tifsira ta' dan il-kliem. Funzjoni oħra marbuta mal-lingwa bħala mezz ta' komunikazzjoni hija il-funzjoni poetika. U hawnhekk l-enfasi huwa fuq il-kodiċi innifsu, fuq il-messaġġ innifsu. Tintuża fil-poeżija, imma mhux fil-poeżija biss, tintuża f'ġeneri oħrajn ukoll. U hawnhekk għandi pereżempju l-lob bil-sejjes, ir-ritmu, ir-rima. Sewwa għandi ukoll l-enfasi fuq kif ħanpoġġi l-kliem f'ċertu ordni jekk tagħmilx differenza. Hemm differenza meta ngħidlek il-Maltin u l-Awċin jew inkella l-Awċin u l-Maltin, irrid nagħmel xi enfasi fuq xi ħaġa partikolari minnhom, jew inkella l-awtur ta' dan il-ktieb. Għax ngħidu aħna ma semmiex Fefa iż-żebra l-kurjuża, imma semmieh Żuża iż-żebra l-kurjuża. Għax fl-opinjoni tiegħu rid jilgħab b'post partikolari biex jikkomunika aħjar mal-udjenza mal-qarrija tiegħu. Il-lingwa bħala mezz ta' identità. F'ħafna kitbiet soċjolingwistiċi, Tradgil, Fessel u oħrajn, insibu dina itambru fuq dina il-funzjoni bħala lingwa bħala mezz ta' identità. Kif inti bażikament tiftaħħal hekk tagħti trid u ma tridx tista' tagħti informazzjoni fuqek innifsek. Għalhekk semmejta din il-preżentazzjoni ma' min rajtek xebbaħtek kif smajtek araftek fis-sens li sirt naf aktar fuqek, tajtni aktar informazzjoni, sempliċiment għax taħt ħalqek, bdejt titkellem. Krister fil-fatt jgħidilna li teżisti relazzjoni bejn il-lingwa u l-bosta faċċati tal-identità tagħna meta ninteraġixxu mal-oħrajn. U jsemmi tipi differenti ta' identità, kif qed naraw hawnhekk u forsi nilqu ngħidu xi ħaġa żgħira fuqhom. Ħanibda l-ewwel bl-identità fiżika. Hemm relazzjoni bejn is-sess, l-età, il-karatteristiċi fiżiċi tagħna u l-lingwa, il-mod kif nużaw il-lingwa u l-mod kif nitalmu l-lingwa. Fil-fatt instab li m'hemmx evidenza konklużiva li l-varjazzjoni anatomika tagħna hekk twil, qasir, eċetera, eċetera, taffettwa it-tagħlim u l-użu tal-lingwa. Però żgur li hemm relazzjoni ngħidu aħna bejn il-kundizzjoni fiżika tagħna u l-lingwa, speċjalment ngħidu aħna fil-qasam tal-produzzjoni tal-ħsejjes, jekk jiena għandi xi difett ngħidu aħna fil-mekkaniżmu anatomiku tiegħi li nuża biex nipproduċi ħsejjes, allura hemmhekk sintendi ħadbati l-produzzjoni tal-ħsejjes. Żgur li nstabet relazzjoni bejn l-età u l-użu tal-lingwa. Instabet relazzjoni negattiva ngħidu aħna fil-produzzjoni. Għax nafu li mal-età aktar ma nikbru fl-età, il-kwalità u s-saħħa tal-vuċi se jiddajfu. Ir-rata tat-taħdid se tonqos. Il-memorja ta' ċerti patterns ta' taħdid ukoll se tkun influenzata b'mod negattiv. Però imbagħad ma nstabx li l-età sa taffettwa il-vokabularju jew l-abilitajiet tagħna fin-narrazzjoni jew l-abilità tagħna fil-patterns grammatikali li nużaw fit-taħdid. Is-sess tal-persuna tagħmel differenza li jien raġel u jew mara fil-lingwa li nuża jew fil-mod kif nuża l-lingwa. Hemm differenzi fonetiċi li huma ovvji. Sewwa il-pitch tal-irġiel u tan-nisa hija b'mod ġenerali differenti. Però nstabu wkoll differenzi fil-vokabularju u anke fil-grammatika li jużaw l-irġiel u n-nisa. F'kulturi differenti instabet differenza fil-mod kif waqt in-narrazzjoni mill-irġiel u min-nisa. F'ċertu kulturi, bħal ngħidu aħna fil-kultura Ġappuniża, nafu li jeżistu stili differenti bejn it-taħdid tal-irġiel u n-nisa.
fuq vokabularju anka livelli oħrajn fuq livell ta' grammatika. Nafu wkoll li fit-taħdid tan-nisa normalment jidħlu aktar espressjonijiet li fihom aġġettivi emottivi, esklamazzjonijiet u intensifiers. Imma forsi l-aktar differenza li nstabet bejn l-irġiel u n-nisa hija fl-istrateġija li nużaw waqt li nkunu qegħdin nitkellmu, konverzazzjoni. Instab li n-nisa normalment jistaqsu aktar mill-irġiel. Fil-waqt li l-irġiel normalment jopponu u jinterrompu lil dak li kun qed jitkellem aktar minn nisa. L-identità psikoloġika. Saru esperimenti biex jistudjaw ir-relazzjoni bejn l-aspetti tal-personalità tagħna u t-taħdid tal-individwu. Iżda instab li m'hemmx relazzjoni ċara, diretta bejn l-intelligenza u l-abilità li nużaw strutturi lingwistiċi partikolari. Forsi għal-kontrarju ta' dak li kien maħsub qabel anka fil-fażi ta' meta jkunu żgħar it-tfal, babbling qawwi ta' tarbija ma jfissirx li aktar intelligenti minn oħra. Li l-fatt li persuna għandha vokabularju wiesa ma tfissirx li bil-fors hija aktar intelligenti minn persuna oħra. Dawn saru studji ġifieri fuq hekk u ħarġu b'dawn il-konklużjonijiet. Saru studji anke wkoll dwar il-leħen u l-personalità. Il-fatt li nisma' sempliċement leħen ta' xi ħadd mingħajr ma narah. Jiena nista' niġġudikah dan. Kienet sar esperiment ilu ftit jibqa' jiġi biex ngħidu hekk ikkwotat f'xogħlijiet lingwistiċi tal-Lambert li sar fil-Kanada, sar ma' żewġ gruppi ta' studenti, gruppi li jitkellmu bl-Ingliż u gruppi ieħor li jitkellem bil-Franċiż, u dana semmaħħom recordings ta' silta moqrija bl-Ingliż u bil-Franċiż u qallhom ara. Issa wara li tisimgħu dawn is-siltiet moqrija, tistgħu timmarkaw il-karatteristiċi tal-kelliema, tistgħu tgħidu kif taħsbu li huma l-kelliema. Interessanti ir-riżultat li ħareġ. Ir-riżultat kien li il-kelliema tal-Ingliż u tal-Franċiż ħarġu bl-istess riżultat u qalu li qiesu lil dawk il-kelliema tal-Ingliż bħala li huma aktar intelligenti, aktar ambizzjużi, saħansitra aktar qalbhom tajba minn dak li qraw bil-Franċiż. Issa interessanti huwa li dawn lill-istudenti li min għamel l-esperiment ma qalulhomx li min kien qed jaqra bl-Ingliż u bil-Franċiż kienet l-istess persuna u qara b'aċċent differenti. Jiġifieri dan ifisser li l-istess persuna ġiet iġġudikata b'mod differenti sempliċement abbażi tal-lingwa li tkellmet. U dawn huma stereotipi, u dan l-istereotipar tal-vuċi huwa perikolus. Xi drabi kważi ninqab ukoll, però huwa perikolus. L-identità ġeografika niftaħ ħalqi u rridu ma rridx xi drabi wkoll nagħti informazzjoni dwar l-oriġini ġeografika tiegħi. Hawnhekk għandi recording żgħar ta' konverzazzjoni żgħira nispera li il-PowerPoint ma tiġġamjax u li tisimgħu. Ħa semmaħkulkom u waraw minn fejn taħsbu li huma dawn il-persuni. Ma xejtu nil-binuri. Mena, l-ispizjat għallu biex ma toħodhomx fosthom kubor, ta' u ma toħodx. Issa nħodhom ma' żewġ bankunċini. Sewwa. Naħseb ħafna minnkom qataw li dawn iż-żewġ persuni huma mawċi, miexix, mill-vokabularju forsi li jużaw. Il-bankunċini aħna ma nużawiex veru. Il-famuża mena assoċjata mal-awċin, aħna ngħidu mela u ma jgħidu mena. Anka saħansitra l-intonazzjoni tal-ħinhom. Imqar De Soldanis jitkellem fuq dan il-punt fuq mid-diskorsi tiegħu bejn il-bidwi u l-kaċċatur fejn jgħidu hekk bejniethom. Ox bejni għalfejn teġbdela għal raħli. Fejn inti mnessel menna x-xar. Ħsebtu minn kliemek, semgħu jitkellem u seta' jiġġudika u qata minn fejn kien. Sewa? U hawnhekk allura nidħlu għal suġġett ieħor, il-varjetajiet. L-standard versus id-dialetti. Ħafna sal-lum għadhom qisu, anke l-istudenti fushom taġġu li meta tgħidilhom min minnkom jitkellem bid-dialett, jiġi waqt il-lezzjonijiet tal-Malti daw tas-soċjolingwistika, jiġifieri inti suppost jaf dawk li inti mhux se tiġġudikhom, imma prattikament ħadd minnhom min ikun jitkellem bid-dialett ma jgħidlek li jitkellem bid-dialett. Wara l-lecture ġie kien jitkellem bid-dialett, għax għad hemm ċertu mistħija għaliex id-dialetti għadhom jitqisu bħala varjetà substandard tal-lingwa u li huma mitkellma minn nies li għandhom status baxx. Imma nafu li wara kollox l-istandard huwa varjetà oħra, u veru. Nafu li m'hemmx dialett li huwa superjuri għal ieħor lingwistikament, imma
li hu żgur li l-istandard igawdi aktar prestiġju mid-dialetti. Issa, illum saret aktar diffiċli li tidentifika persuna mill-liema lokalità tiġi eżatt għaliex hemm bosta raġunijiet. Għandek il-mobilità soċjali. Illum għadekx titwilet fi klassi soċjali u bil-fors tmut fl-istess klassi soċjali. Għandek il-lokalitajiet li qegħdin jingħaqdu flimkien, m'għadhomx iżolati, il-villaġġi m'għadhomx iżolati minn xulxin. U għandek it-tixrid tal-mezzi tal-medja li tidħol kullu mkien din u tinfluwenza anke l-mod kif nitkellmu. Imma fejn se naqtaw linja bejn il-lingwa u dialett? Sa xi żmien ilu it-tweġiba fil-kodba tal-lingwistika kienet tkun din. Li jekk żewġ persuni jitkellmu b'mod differenti u ma jifhmux lil xulxin, allura hawnhekk qed nitkellmu fuq lingwa differenti. Imma jekk żewġ persuni jitkellmu b'mod differenti u jifhmu lil xulxin, hawnhekk qed nitkellmu fuq dialetti differenti tal-istess lingwa. Din it-tweġiba dan il-kriterju illum fil-fatt ma tantx għadu jitqies bħala tweġiba korretta. Dan il-kriterju li bl-Ingliż jissejjaħ mutual intelligibility ma jaħdimx dejjem. Għaliex? Nafu pereżempju li jeżistu dialetti tal-istess lingwa li tant huma differenti minn xulxin, saħansitra kelliema ma jifhmux lil xulxin u qegħdin nitkellmu fuq dialetti tal-istess lingwa mhux lingwi differenti. Nafu pereżempju f'liema punt ta' kontinwum dialettali ġeografiku nistgħu naqtaw linja u ngħidu ara hawnhekk ħad tispiċċa din il-lingwa u ħad tibda oħra. Pereżempju fl-istampa li qegħdin naraw. Hawnhekk għandek l-Iżvediż u Norveġiż. Fejn nistgħu ngħidu li jispiċċa l-Iżvediż u jibda Norveġiż? Jew bil-maqlub. Ġifieri xi drabi biex inwieġbu din il-mistoqsija ir-raġunijiet ikunu aktar politiċi u storiċi milli lingwistiċi. Ġifieri sempliċiment fejn għandek frontiera jibda pajjiż u jispiċċa ieħor. L-identità etnika. Skużi? Ġox, taħsiblu biex tikkonkludi jekk jogħġbok? It-tieni 4 minuti. Għax qegħdin naqra. 4 minuti ħan nispiċċa di mara, ħan għaddi naqra malajr. L-identità etnika u nazzjonali. Għandek il-lingwa bħala kwistjoni ta' identità nazzjonali, jew il-lingwa bħala simbolu ta' nazzjon, sewa hawnhekk ma nistax ma nsemmux il-vassalli. Għandek ix-xewqa ta' grupp li biex isaħħaħ l-istatus tiegħu jew inkella biex jikseb rikonoxximent politiku jew aktar drittijiet jinqeda bil-lingwa. Issa, għaliex il-lingwa titqis bħala ingredjent ewlieni ta' dawn il-movimenti etniċi? Ir-raġuni hija għax tipprovdi ħolqa mal-passat. L-oriġini tal-kellim li tantu għagburi tiegħu u allura kif tmissilu biex ngħidu hekk sa joqmos. U għabbażi ta' dan nafu li ġraw konflitti differenti f'pajjiżi differenti. Fosthom nistgħu nsemmu l-irvellijiet f'Bangalore li sempliċiment qed ngħid sempliċiment għalina li ma kienx sempliċi introduzzjoni ta' bulettin tal-aħbarijiet dan bl-Urdu tant offenda lill-Hindu. Da, u spiċċaw birvellijiet fejn mitu n-nies. Għandek il-kas tal-Bask, hux veru, fejn fi żmien id-dittatur Franco ma setax jiġi mallem fl-iskejjel, ma setax jintuża fil-medja u saħansitra kellu mitneħħem anke skrizzjonijiet miċ-ċimiterju fuq mill-lapidi li kienu bil-Bask. Għandek il-varjetajiet etniċi hawnhekk li nistgħu nsemmu fost oħrajn il-BEV, varjetà li titqies bħala varjetà substandard, li titqies bħala varjetà ristretta u qegħdin nitkellmu fuq dawn il-kodiċi, ma nistax ma nsemmux il-Basil Bernstein u veru li jitkellem fuq żewġ tipi ta' kodiċi, kodiċi ristretta u l-kodiċi elaborata. Il-kodiċi elaborata bażikament jassoċja mal-middle class, ir-ristretta jassoċja mal-klassi tal-ħaddiema. U jgħid li l-klassi tal-middle class it-tfal għandhom iż-żewġ kodiċi fil-waqt li l-klassi tal-ħaddiema għandhom li kodiċi ristretta. U jgħid li jkollhom problemi dawn it-tfal meta jmorru l-iskola x-iskola tuża il-kodiċi elaborata. Issa dina teorija ġiet nafu li ġiet interpretata xi drabi b'mod żbaljat fejn kien hemm min qal li Bernstein kien qed jgħid li t-tfal mill-klassi tal-ħaddiema ma jistgħux jitkellmu f'dak li huwa astratti. Ma nafu li dan mhux veru, anke aktar tard wara William Lavov għamel sensiela ta' esperimenti fejn jgħid li l-klassi tfal mill-klassi tal-ħaddiema wkoll jistgħu jitkellmu l-astratt. Għandek il-kasti dal-waqt naqlaq ta' ġifi. Għandek minflok klassijiet soċjali għandek il-kasti li huma diviżjonijiet soċjali bbażati biss fuq it-twelid. Titwieled f'kasta u allura inti determinat li jkollok xogħol partikolari, tiżżewweġ il-persuna partikolari, imma anke titkellem b'mod partikolari.
U eżempju ta' dan forsi insibu lingwi bħal Kirundi fejn inti għax tkun f'kasta partikolari huwa mistenni li titkellem b'mod partikolari. Jekk pereżempju jien naf tkun ta' kasta għolja, inti ma tistax tolli leħnek meta titkellem tkun fi grupp jew il-persuni anzjani, jekk meta jkunu fi grupp ma jitkellmux, allura dan ikun meqjus bħala sinjal ta' diżapprovazzjoni. F'postijiet bħal dawn anka l-istudenti ġoventur s-subbien jgħalmuhom kif jitħattu b'mod formali fil-waqt li l-bniet jitalmu mhux kif jitħattu b'mod formali, ma kif jisimgħu b'mod formali, ħalli meta jiżżewġu aktar quddiem ikunu jistgħu jirrapportaw il-żwieġhom b'mod fidil. Għandek ukoll vokabularju li huwa assoċjat ma' klassijiet soċjali partikolari. Il-ju f'din l-artiklu li nkiteb fl-1956 ta' Ross fejn għandek vokabularju assoċjat ma' l-upper class u vokabularju li hu assoċjat ma' nies li mhumiex upper class u naraw minn dak l-eżempju li qed nagħti hemmhekk kemm tinbidel il-lingwa fil-fatt. Sewwa ħa nispiċċa b'di slide mela. Fil-każ ta' Malta, fil-każ lokali, nistgħu nortu dawn id-differenzi lingwistiċi ma' klassijiet soċjali, nistgħu nortu dawn id-doża ta' taħlit Malti Ingliż ma' klassi soċjali, il-pronunzja u aċċent differenti nistgħu nortuha ma' klassi soċjali, saru bosta studji soċjolingwistiċi u teżijiet soċjolingwistiċi. Ħafna drabi ma jiffokawx fuq il-klassi soċjali, alright? Ħafna drabi jiffokaw fuq varjabbli oħrajn, l-età, is-sess, l-aspett ġeografiku. Wieħed irid joqgħod attent mill-korrelazzjoni li għamel meta daħħal il-klassi soċjali sewwa għax faċilment jistgħu jidħlu varjabbli oħra ngħidu aħna il-varjabbli tas-sess tal-kellim li għadna li jista' jinfluwenza u l-varjabbli bħal formalità tas-sitwazzjoni li jkunu qegħdin jinfluwenzaw daw u mhux il-klassi soċjali. Sa jkolli nieqaf hawnhekk għassar il-ħin jiddispjaċini ma kellix ċans nitkellem fuq it-tielet punt. Grazzi ħafna George, ma ħanieħu naqra l-permess ta' Claire biex naqbżu ftit forsi diskussjoni u ngħaddu mal-ewwel għal dak li għandhom jgħidulna Prof. Manuel Mifsud u Prof. Albert Borg. Naħseb mhux issaw. Id-diskussjoni wara ta' ġew, jiġifieri issa. Le, jiena kelli miktub li wara 15 minuta hemm 5 minuti diskussjoni. Imbagħad Albert u ta' Manuel li ma kellhomx, imma ġifieri ħanaddu tajjeb, ħanaddu għall-preżentazzjoni ta' Prof. Albert Borg u ta' Prof. Manuel Mifsud bil-permess tagħkom dejjem. Kollu sew Claire? Iva. Qegħdin ftit tard imma ma jimpurtax. Tarawa il-PowerPoint jekk jogħġobkom. Iva. Kemm tagħmel kif għedna? Kif spjegajna l-ewwel tmur slideshow? Issa għandna slideshow bħalissa. Viċin, hemmhekk, viċin. Hemmhekk. Slideshow tajjeb hekk? Grazzi, tajjeb. Okay. Mela, se ngħidu xi ħaġa dwar il-Malti bħala għaqda ta' elementi lingwistiċi differenti illi ntaġnu flimkien rifless tal-istorja ta' pajjiżna, bażikament. Li se nagħmlu l-ewwel se nagħtu ħarsa żgħira lejn il-qafas storiku illi evolva matul iż-żmien u wassal biex ikollna din ir-realtà li ngħidula Malti, u mbagħad se nagħtu ħarsa lejn xi elementi varji lingwistiċi mill-fażijiet kulturali differenti. Nibdew bil-perjodi storiċi. L-ewwel nett kif tafu qabel il-perjodu storiku tal-Feniċi għandna żewġ perjodi oħra li huwa neolitiku xi 7000 sena ilu u l-żmien il-Bronz li huwa xi bejn 4000 sena ilu. Issa bejn żmien il-Bronz u l-Feniċi hemm evidenza arkeoloġika illi l-Feniċi ikkoeżistew għal tul ta' żmien man-nies mal-abitanti antiki ta' Malta ta' żmien il-Bronz. Dan nafuh mill-evidenza arkeoloġika. Biss lingwistikament ma nistgħu ngħidu xejn ħlief li aktarx kellna xi forma ta' bilingwiżmu veru bikri, imma ma nistgħux ngħidu iżjed minn hekk. Mela niġu issa l-perjodi storiċi.
għandek il-Feniċi 800 sena qabel Kristu, illi allura isu għandek in-nies eventwalment ħanajdu hekk jekk l-abitanti ta' żmien il-Bronż ġew assorbiti minn din il-popolazzjoni ġdida, isu kulħadd qed jitkellem bil-Feniċju li iktar tard sar il-Puniku. Biss f'dan iż-żmien diġà il-Grek kien lingwa ta' prestiġju tantu hekk li għandna anke iskrizzjonijiet bil-Grek fi żmien il-Feniċi. It-tieni perjodu jiġi tar-Rumani. Hawnhekk nissoponu li n-nies baqgħu jitkellmu bil-Puniku jew bil-Neopuniku eventwalment waqt illi mal-preżenza prestiġjuża tal-Grek żdied il-Latin. U dan nistgħu anki narawh mill-iskrizzjonijiet li nstabu. Iktar tard jista' jkun li kellna r-realtà tal-Latin baxx, però l-Grek ukoll aktar xikun żamm ċertu post. Issa, qabel il-Bizantini għandna isu xi 200-250 sena, isu s-seklu 4, fejn ma nafux x'kien qed jiġri Malta u anki postijiet oħra f'dan il-qasam tal-Mediterran fejn kellna l-inkursjonijiet tal-Vandali, tal-Visigoti, eccetera, ma nafux x'ġara, imma fis-sena 535 nerġgħu Malta taqa' taħt l-Imperu Bizantin. U allura hekk għandna t-tisħiħ tal-preżenza kulturali tal-Grek. Issa, ħafna nies matul l-istorja ippruvaw jaraw jekk kienx hemm elementi puniċi jew Latini jew Griegi fil-Malti. Jekk hemm sissa għadna ma nistgħux ngħidu ċertezza, ma neskludux imma xorta ma nistgħux ngħidu. U bekk naslu għal perjodu tal-Arbi li huwa l-perjodu formattiv tal-Malti. Hawnhekk irdu ngħidu li għalkemm l-Arbi klassiku kellu żgur preżenza kulturali, tantu hekk li għandna l-iskrizzjonijiet funerarji bl-Arbi klassiku, żgur però li il-Maltin ta' dak iż-żmien kienu jitkellmu b'xi Arbi dialettali. Aktarx Arbi dialettali illi jagħmel mal-Maghreb. Kif nafu, meta ngħidu dialetti Arab, dan huwa eżempju ta' kitba neopunika, meta ngħidu dialetti Arab, irridu noqogħdu attenti li dawn mhumiex realtà omogenea. Jiġifieri aħna fil-punent, pereżempju l-Ispanjol u t-Taljan ngħidulhom lingwi differenti. Dak il-kriterju kieku daw id-dialetti Arab ukoll huma lingwi differenti, imma minħabba li kulħadd f'daw il-pajjiżi jaf l-Arbi klassiku ninsejħulhom dialetti. U hemmhekk tistgħu taraw ftit differenzi jekk tieħu pereżempju dialett Magrebin bħal Marokkin kif inhu differenti mill-Eġizzjan, Nida, Tarabesa, Almeida, eccetera. Għandna xi eżempji li juru illi il-Malti jaqbel iżjed mal-Arbi Magrebin milli mal-Arbi tal-Lvant. Pereżempju jekk nieħdu t-Tunezin għandek nekteb, fil-Malti għandek nikteb, imma mbagħad fl-Arbi tal-Lvant bħal dak ta' Ġerusalemm għandek aktub. U l-istess sa nekdbu, nikdbu, nuktub. Bkaw, bkew, bikju. Anki f'dak li huwa element lessikali fil-Maghreb issib ħalla, sħud, serduq, fl-Arbi tal-Lvant dafa, dik, bis, etc. Għandna differenzi fonoloġiċi kif isu il-Malti beda jitlaq, il-Malti antik beda jitlaq mill-Arbi. Allura għandek neutralizzazzjoni ta' żewġ tipi ta' ħala u ħalib. Id-dajfu u ntilfu l-għajn u l-ħajn, bat u bat. L-interdentali ntilfu, bidla fokalika importanti ħafna, li mala, minn bab għanna bib, minn salam għanna slim. Naħseb ħallejtu għanna barra, skużawni. Għanna u koll il-konsonanti enfatiċi li ntilfu. Ġifiri sajf u sejf oriġinarjament kellhom esse differenti. Ebet il-waqfa glottali minn raqa għanna ra. Mill-banda l-oħra
għandna glottali ġdida fil-Malti minn qalb bl-Arbi għandek qalb. U id-dajfet ukoll il-glottali minn fehem għandek fehem. Skużawni għax naħseb biżna u hekk fil-fażi storika biżna il-perjodu fejn jiġu l-kulturi romanzi. Ma' Normanni tibda l-influenza tal-element romanz. Għandna Norman li huwa Franċiż, forma ta' Franċiż antik, eventwalment għandek ukoll l-Isqalli antik, u mbagħad għandek il-ħakmiet tal-Svevi, il-Hohenstaufen, li huma segwiti mill-Angevini, Franċiżi, l-Aragoniżi u l-Kastiljani. Hawnhekk irridu nsemmu id-data tal-1249, meta Federiku II li huwa Hohenstaufen, Svev, jeżilja il-Musulmani mill-possedimenti tiegħu. Però jeżilja il-Musulmani, ma jeżiljax l-Arab, u allura għandna nissoponu li l-Arab ta' Malta ħafna minnhom flok marru fl-eżilju ikkonvertew u saru insara. Tantu hekk illi pereżempju Ettinger isemmi illi hemm nies mamdin jisimhom Mohammed, pereżempju. Għandna l-kunjom Mamo li wkoll huma Maomettan. Ġifieri għandna diversi biċċiet ta' evidenza li juru li dan kien dak li ġara. Għandna wkoll il-problema ta' minħabba r-rabtiet kummerċjali l-influenza tal-Ġenoviż u tal-Venezjan. Għandna wkoll traċċi ta' Berberu, daw kollha tridu jiġu studjati għadna ma nafux sew x'qed jiġri sew hemmhekk fil-Malti modern. Mal-miġa tal-kavallieri tissaħħaħ il-preżenza tat-Taljan Toskan, però fl-istess ħin irridu niftakru illi l-kavallieri kienu maqsumin f'lingwi differenti u waħda mill-iktar qawwija kienet naturalment it-tliet lingwi tal-Franċiż, Auvergne, Provence u Franz. Fl-istess ħin però tissaħħaħ il-preżenza kulturali tat-Taljan Toskan fi żmien l-ordni u ftit il-Maltin ta' ċertu klassi iqisu t-Taljan bħala il-lingwa tal-kultura tagħhom. U din il-pożizzjoni ma tinbidilx fl-ewwel fażi tal-ħakma Ingliża, it-Taljan ikompli jżomm postu bħala lingwa prestiġjuża, mentri waqt li il-Maltin normali jitkellmu bil-Malti u fil-perjodu bikri possibilment anki bl-Isqalli. Imma mbagħad is-sitwazzjoni tinbidel bit-tieni fażi tal-ħakma Britannika għaliex kif nafu tiġi l-ġlieda l-kwistjoni tal-lingwa bejn l-Ingliż u t-Taljan u eventwalment għat-tieni gwerra dinjija tiddajjef ħafna l-pożizzjoni tat-Taljan. Ħlief illi fis-snin 50 u 60 bit-televiżjoni Taljana, it-Taljan reġa' kellu isu qawmien almenu kulturalment. Però kif nafu fis-snin 90 tas-seklu l-ieħor minħabba l-cable television, it-televiżjoni Taljana pratikament ma baqgħetx popolari u allura it-Taljan isu spiċċa mix-xena bażikament. Nerġgħu niġu għall-perjodu Norman. Konna qegħdin hawnhekk il-bidla vokalika. Issa, aħna ma tantx aħna mdorrin nisimgħu bl-element sqalli fil-Malti, imma dan issa bir-riċerka li qed issir ftit qed joħroġ. U hawnhekk għandkom eżempju ta' Malti, ta' kliem Malti li iktar milli ġej mit-Taljan ġej mill-Isqalli. Tsuntir li eventwalment mbagħad mit-Taljan ħadna ċimiterju. Uffizzju li mbagħad għandna wkoll uffiċċju mit-Taljan. Benefiċċju, Franza, imma mbagħad Franċiż mit-Taljan. U ċertu tsintlu li huma attestati lejn l-aħħar tas-seklu 17.
Stess għandna ċomp u ċumbu Malti qadim, arloġġ, orloġu, tużana, boxla, buxula, li mhux mit-Taljan, bussola, eccetera. Għandna wkoll bidliet fonoloġiċi li iktar jixbħu l-isqalli mill-Italjan. Per eżempju, xorti, mentri f'Taljan għandek sorte. Baxx imma fit-Taljan basso. Xkaffa imma fit-Taljan skaffale. Eccetera, hemmhekk hemm numru ta' bidliet li jixbħu iktar l-isqalli. Differenzi morfoloġiċi wkoll, per eżempju, s-suffiss nutar, mentri fit-Taljan għandek notajjo. Maxtura tixbaħ iżjed l-isqalli, mentri fit-Taljan għandek oja. U l-istess għall-oħrajn. Innovazzjonijiet mill-Ingliż għandna il-plural bis-suffiss. Esse li mhuwiex zeta kif jippronunzjaw fl-Ingliż, films, shows, fridges. Is-suffiss li juri l-aġent, welder, teacher. it-trattament ta' verbi mis-selfa, ipprintja, ċekkja, weldja. Għandna wkoll xi innovazzjonijiet sintattiċi mir-Rumanz u mill-Ingliż diffiċli tajt jekk hux minn wieħed miegħu mill-ieħor hawnhekk il-passiv analitiku flok il-ħames, is-sitta u s-seba' forma. Il-passiv statiku b'kien, il-laħam kien imsajjar fil-form. Jew il-passiv dinamiku b'ġi, il-pulizija ġi ferut. Għandek l-użu mifrux tal-possessiv b'ta' minflok l-istat kostrut. It-tifel ta' ħija flok bin ħija. Is-siq tas-sodda flok siq sodda. Għandna wkoll innovazzjonijiet sintattiċi fejn jiddajjef pereżempju l-użu tal-artiklu. Illum ma tistunax li tajt ħlasijiet isiru mit-tnejn il-qudiem mentri suppost tajt il-ħlasijiet isiru. U l-ordni aġġettiv qabel in-nom li suppost huwa ristretta l-enfasi illum qegħdin naraw dieħel iktar u iktar l-allegat til l-oriġinali ġel. U hekk għandkom biċċa kitba illi turi l-mużajk qisu fil-prattika. Bil-kuluri b'kollox, fejn għandek biċċa test li huwa elementi maġun flimkien imma li kollha ġejjin minn saffi differenti lingwistiċi. U biex nenfasizzaw dan il-punt, hawnhekk badna kamp li huwa l-kamp is-suq tal-ikel tal-kċina u f'dan il-kamp wieħed għandek is-saffi lingwistiċi kollha. Mis-saff arbi, kiel, xorob, ħobs, ħalib, il-mambit, eccetera. Mill-isqalli, butir, mqarrun, ċangat, baskat, froġa, furketta, mill-element Taljan, minestra, parmigian, uvira, lasagna, posati, eccetera. U mill-Ingliż kitla, cake, chips, ġam, frizja, sandwich, toja. Issa, il-Malti jirnexxielu jaqqad fih dawn l-elementi kollha biex jifforma sistema waħda u l-partijiet kollha huma integrati flimkien. U allura il-Maltin għandhom mezz effettiv li bih jistgħu jikkomunikaw il-xulxin, jesprimu ruħhom, sentimenti, l-bżonnijiet tagħhom, l-iktar anke ħsibijiet għoljien, il-letteratura, eċetera. Mistoqsija għall-futur. Il-kellim tal-Malti li dejjem fid-del ta' lingwa u kultura barranija, minflok ma abbanduna lill-lsienu ħalli ħimut mewta bil-lajma, għaraf jażel daw l-elementi mill-ilsna barranin u jlaqqaħħom flimkien biex jużhom f'sitwazzjonijiet ġodda f'sistema waħda. Il-ġenerazzjoni tissa se jkollha l-istess għaqal u dan l-ilsien jgħaddih lill-ġenerazzjonijiet li qed iridu jiġu waqt li jkompli jiżviluppah. Grazzi ħafna. Albert, Professor Albert Bosch, grazzi ħafna, proset tassew. Insewġ li dan huwa sforz ta' Manuel Mifsud ukoll ta' Olvin Vella, ok? Ukollu, selmu lil Olvin ukoll u l-Prof Manuel li qed magħna wkoll. Irnexxielek tiġbor ġvera. Slides l-istorja
tal-sintana biex ngħidu hekk, imma tajt ukoll indikazzjoni ħarsa l-qudiem fl-aħħar għall-futur, għall-ġejjeni ta' x'jista' jsir. Issa ħannaddu ftit tal-ħin għal-diskussjoni, forsi ma nżommux 15 minuta però għal-diskussjoni, kemm jista' jkun ma nittilfux ħin mid-diskussjoni. Albert, jew ma nafx min jista' jagħmilha. Tistgħu terġgħu turu il-parteċipanti? Grazzi. Ok, jien li xtaqt ngħid Joe, naf li George kellu t-tielet parti tal-preżentazzjoni tiegħu u forsi jista' jtina ħiel ta' fiex kienet tikkonsisti. Jien oġbuni ħafna żewġ preżentazzjonijiet u ovvjament anki ta' David Arġus Muscat. U naħseb li ħadmu tajjeb flimkien il-ħarsa lejn l-iżvilupp tal-Malti minn perspettiva lingwistika u anki kif dan jitqiegħed fil-kuntest ta' kif jiżviluppaw il-lingwi b'mod ġenerali. Naturalment kull lingwa għandha l-istorja u l-iżvilupp jew l-iżviluppi partikolari tagħha, imma naħseb dak li beda bih George illi importanti ma naħsbux illi il-Malti huwa differenti fil-fenomeni tad-dinamika tal-iżvilupp tiegħu minn ħafna lingwi oħrajn, naħseb importanti ninsistu fuqu anki biex l-istudenti li qed jistudjaw fil-livell postsekondarju jifhmu li dak li qed jitgħallmu dwar il-Malti se jgħinhom biex jifhmu kif jaħdmu l-lingwi. Kif inħarsu l-lingwi, kif ngħixu il-lingwi, kif ninterpretaw il-lingwi. U naħseb minn dan il-komponent li tkellem fuq u Albert fisem il-kollegi wkoll, naraw il-meravilja fl-aħħar mill-aħħar tal-lingwa, dan miraklu ta' kif komponenti differenti jaħdmu fl-imkien, joħolqu affarijiet ġodda, jien bħalissa qed nara romanz tal-1919 ta' Konċett ta' Brinkatu. Veru, ħaġa żgħira tara l-kelma brunġellata fl-1919. Ma interessanti, sabiħ li diġà għandek lingwa mhux diġà, anzi li għandek lingwa li dak li kienet qed tagħmel fl-1919 għadha tagħmlu llum bil-majjalata u bil-spaghettata, eccetera. Ma nafx forsi George jista' xertina ħiel tat-tielet parti tal-preżentazzjoni tiegħu u forsi jekk hemm xi mistoqsijiet oħrajn. Le, bażikament jiena fit-tielet parti kont se nitkellem imbagħad dwar it-tielet punt, dejjem qed nitkellmu aħna dwar l-ewwel tema, konna dwar il-lingwa bħala mezz ta' integrazzjoni u separazzjoni. Inti il-fatt li titkellem u ħad intefa' fil-klassi soċjali, sewa, għandek dik il-qrubija mal-membri l-oħrajn tal-klassi soċjali tiegħek, però fl-istess ħin qed tidħol fi grupp u fl-istess ħin dan il-grupp jista' jbedek minn grupp ieħor. Il-fatt li qed nitkellem b'mod partikolari jista' jkolli solidarjetà ma' grupp partikolari, imma fl-istess ħin jista' wkoll anke ibedni minn grupp ieħor. U hawnhekk kont nitkellem anke wkoll il-lingwa li tintrabat ukoll mhux ma' grupp partikolari biss, li tintrabat xi drabi ma' reliġjon, ma' partit politiku. Per eżempju, dara ikunu każi li huma serjissimi, per eżempju, jiena fl-hawnhekk kellek il-kwistjoni tal-lingwa f'Malta, u veru kellek lingwa assoċjata ma' partit u nafu il-kwistjonijiet li nqalgħu. Però mhux Malta biss. Għandek jien naf fit-Tunezija. Għandek per eżempju il-Ħabib Bourguiba li kien juża tipi differenti ta' Arbi, l-Arbi klassiku, l-Arbi standard modern, eċetera, eċetera. Imbagħad għandek il-Ben Ali ta' warah li jużalek il-fusħa, jiddeċidi li jużalek il-fusħa, però imbagħad meta ġarat li ġara, induna li kien qiegħed anke jitbiegħed anke min-nies, kważi ġurnata qabel kellu jesilja ruħu, jidher fuq it-television, sewa, u jgħidlek fahimtkom. Ma jużalekx il-fusħa, jużalek l-arbi kollokjali biex pa' speċi u qiegħed f'kuntatt ma' nies imma kien tard wisq nafu mbagħad l-għadda kellu jaħrab fil-fatt sewa.
Imbagħad kif qegħdin ngħidu lingwa li torbtok ma' grupp u li tbedek minn grupp ieħor għandek fenomeni oħra interessanti bħal dak li jgħidulhom jinnaf secret languages li jkunu marbutin ma' grupp partikolari ta' nies, jiġifieri li jekk inti ma nafx kif huma daw ħadibqa' l-barra mill-grupp għandek l-argon, pereżempju. Rajt li jintuża ngħidu aħna minn ħaddiema li jkunu jaħdmu fi-swieq kbar il-bejja li biex jiftew bejniethom anke pereżempju meta għandek ix-xerrej quddiemek biex jilagħbu bil-prezzijiet jużalek dan l-argon biex jiftew bejniethom jirranġaw il-prezzijiet u inti qiegħed quddiem ma tafx qed jgħid ma ta' ma' ġembi u ma' naħa l-oħra. U daw il-lingwi segreti li kont qed ngħid li għaxi drabi anke l-istudjużi il-lingwisti biex jistudjawhom anke jipperikolaw ħajjithom. Għax da jintużaw anke underground u da niftakar każ ta' teżi. Pereżempju, kienet minn għalija kienet imexxija Albert li kienet qed tistudja din l-istudenta xi 4 snin ilu. Ir-reġistru tan-nassaba u l-kaċċaturi. U di meta marret l-ewwel darba, ma nafx jekk jiftakarx Albert, meta marret l-ewwel darba biex jistaqsihom fuq ċertu kliem li jużaw bejniethom għax xi drabi anke jkunu qegħdin jitkellmu daw bil-walkie-talkie u dawn biex ma jifhmhomx ħadd ieħor. Ħarsu la blikraħ, għaltinna stess ġifieri li tgħidx kemm ħarsu la blikraħ tħassbu ħażin fiha u d-darba ta' wara kellha tieħu magħha l-arus tagħha li kien nassab u kaċċatur sewwa. Għandek lingwi oħrajn ngħidu aħna li jintużaw biss f'każijiet familjari meta inti għandek ċertu tribujiet fejn ċertu persuni tal-familja huma tabu. Ir-raġel ma jistax ikellimhom l-omm il-mara pereżempju, jew inkella l-kuġini tagħha, jew xi drabi anke lill-missiera. Imma xi drabi bil-forsi tiġi f'kuntatt magħhom u f'dawn l-okkażjonijiet limitati ikollu juża lingwa differenti. Ġifieri il-lingwa li torbtok ma' grupp u li tbedek minn grupp ieħor, imbagħad anke hawnhekk jidħol il-lob bil-kliem, pereżempju li jista' jkun letteralment lob, jista' ta' tfal imma jista' jkun ukoll xi varjetajiet assoċjati ma' gruppi partikolari. Fosthom anke nistgħu nsemmu anke il-brejku. Hawnhekk sewwa l-ewwel li semmih Vassalli u kien intrigadda mar jgħid li mar l-arb għax kien hemm l-idea li l-arb qed jitkellmu varjetà partikolari, imma fil-fatt jgħid li din kienet xi ħaġa mhix mifruxa mar-raħal kollu. Anka Baġġer kompla jistudjaw jgħid fil-fatt li ma kienx xi varjetà partikolari. Ġifieri il-lingwa bħala mezz li taqdek ma' grupp u li tifirdek minn grupp ieħor dan narawha wara kollox bejnietna anke fuq il-kampus università ħafna drabi, anke gruppi kif ikunu l-istudenti bejniethom, ġifieri jekk inti ħadd tkun ma' ċertu gruppu titkellem ċertu mod, ħadd itqies li inti jistek alien u the odd one out. Qed tifhem? Grazzi ħafna, George. Nista' nsaqsi xi ħaġa kif ġobkom. Iva, Emanuel, Dr. Emanuel. Manuel, għandi mistoqsija u kumment, ħajdu il-kumment. Ma nafx forsi interessa il-George imma il-komunità omosessuali fl-Ingilterra kella lingwa li għaw propjament ħareġ ktib anka jidilli dis-sena jew s-sena l-oħra studju fuq din il-lingwa, ma nafx forsi la kontet titkellem fuq hekk. Jixtaq tinsaqsi mistoqsija lill-Professur Borċ li il-preżentazzjoni tiegħu spiċċa b'mistoqsija. U nixtieq naf u kif jasal weġiba l-mistoqsija li xeħtilna. Jiena daqsxejn ma ngħidx qalbi maqtuwa, imma m'għinix ottimist ħafna għaliex l-invażjoni tal-Ingliż minħabba l-mekkaniżmi soċjolingwistiċi li anke referi għalihom George, tant qawwija, tant mxerda, jiena immur nixtran tal-grocer pereżempju, nisma' mara tista' tgħidilha anzjana, tkellem in-neputija tagħha f'kuntest li kważi tajt li hija litterata u tkellimha bl-Ingliż. Dawn huma sinjali li ma tantx jirrassigurawni jiena. Mill-banda l-oħra, kieku għada
kellna neqirdu l-lingwi kollha tad-dinja u jibqa' biss l-Ingliż, awtomatikament minn għada jibdew daħlin id-differenzi wkoll fl-Ingliż. Ġifieri hemm dawn il-mekkaniżmi, però il-problema naħseb hi, Manuel, illi tant l-iżviluppi qed iseħħu pass maġġel illum minħabba l-mezzi soċjali illi jiena ikolli nistaqar xejn pessimist. Ikolli nistaqar. Jekk nistanzi. Manuel, mela le? Jiena naħseb illi anzi nħobb ngħid illi l-isfida tal-Malti illi semmit f'ħafna teżijiet fl-antik, ir-rebħa tal-ilsim Malti, u niftaħru li l-sin żgħar daqshekk baqa' ħaj, da żgur li jibqa' ħaj. Baqa' ħaj għaliex kien iżolat fuq poplu li kien injorat prattikament u li kien monolingwi. U allura ma kellux mezz ieħor minn fejn joħroġ, il-Malti kien jasar tal-poplu Malti u fl-istess ħin il-mezz tiegħu, il-mezz partikolari u segret fit-termini li qal George ukoll tiegħu. L-isfida vera tal-Malti illum se tibda meta l-Malti għandu l-għażla bejn il-Malti tiegħu u lingwa oħra. Illum illi il-bilingwiżmu daħal sewwa, ma nistgħux ngħidu li aħna bilingwi għal kollox, għax ħafna Maltin ma jafux jitkellmu bl-Ingliż fuq l-istess suġġetti li jitkellmu bil-Malti kollha. Imma żgur li fil-ħajja normali ħafna Maltin kapaċi kif qal Albert jeqdew kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Hija din issa l-għażla. L-għażla li jrid jagħmel il-poplu. Kultant jiġri li bħal Albert jiena nkun negattiv. Sewa, għax nara nies kultant għalli manke tal-Malti. Ejda kif inħossa. Nies li jgħidu li taf kemm inħobbu l-Malti, anka jiena fil-programm pereżempju dejjem meta jgħidu li taf kemm inħobbu l-Malti ngħidilhom it-tifla tat-tifla jew it-tifel tat-tifla biex tkellmu. Imma x'dawk dejjem ngħidilhom il-Malti jibqa' ħaj. Jekk tħobbu, tibqa' tkabbru, tibqa' tgħaddi li ta' warajk. Kumment żgħir. Fil-fatt hekk kont sa ngħid kif qed jgħid Manuel, jiena mhux l-immurant tal-ħanut u nisma' lil waħda anzjana titkellem bl-Ingliż jew xi forma ta' Ingliż. Jiena diet beżżani, aħna meta ngħidu tmut lingwa, l hawnhekk iva tista' tmut lingwa. Ma nixtiex inkun negattiv, ma mhux il-lingwa tmut meta tmut lingwa. Lingwa tmut meta l-kelliema ma jibqgħux jitkellmuha. Issa diet beżżani u lingwa kif tibqa' ħajja billi tibqa' tgħaddiha minn ġenerazzjoni għal oħra kif wara kollox salva l-Malti. Li tbeżżani hija meta għandek in-nanniet li jisfurzaw jagħmlu minn kollox anke jekk ma jafux Ingliż. Jisfurzaw xi forma ta' Ingliż biex jitkellmu ma' nepotijiet tagħhom, ġifieri dawn laqqas qed jgħaddu il-Malti lil din il-ġenerazzjoni, ġifieri ma nafx jien ħanispiċċaw 60-70 sena oħra ma nafx sa jiġri. Dak l-ewwel punt. U l-punt li semma Manuel, iva s-sessismu huwa forma wkoll ta' huwa fattur li jista' jiddiskrimina bejn grupp u ieħor. F'dan il-każ bejn l-irġiel u n-nisa. Interessanti li għad tal-Ingilterra, sissa sal-lum għadna jisnu nemnu li anka grammatika, anka l-lingwa, anka il-Malti għandek il-maskil u l-femminil. Pero l-lum nafu li nabbinawhom ma' sess u ma' ieħor. Issa sa jiġri meta hemm barra m'għaddix nitkellmu fuq żewġ sessi fuq il-maskil u fil-femminil imma hemm kontinwum issa. X'sa jiġri għadha pitada? Il-lingwa ħadd tħoss il-ħtieġa li toħloq forom oħra biex ma tassoċjax ruħha ma' maskil jew mal-femminil, ma nafx jiġifieri diġà hemm lingwi oħra li qegħdin iħossuhom daw, jiġifieri il-Malti għaf li jrid jgħaddi minnha din ħaġa. Joe, jekk tippermetti li kumment żgħir ieħor biex inkompli nwieġeb il-Manuel, jiena ngħid illi da żmien għandna Maltin, ċittadini Maltin, illi l-lingwa nattiva tagħhom la hi Malti u lanqas ma hi Ingliż, imma hija din it-taħlita li qed nidraw nisimgħu iktar u iktar spiss fil-fatt. U din ukoll hija naħseb sors ta' inkwiet.
Ġew, jekk nista' ngħid ħaġa żgħira. Naħseb wasad biex tibda inti Michael fil-fatt. Imma kemm ngħid ħaġa żgħira forsi minħabba l-coronavirus ma nafx imma kulħadd qiegħed negattiv, ħanipprova nkun pożittiv. Ġifieri, kif nafu fejn nafin, pereżempju 50 sen ilu kien hemm previżjonijiet li d-dialetti kollha ħajkunu nqerdu qabel il-qalba tas-seklu le, f'temp ta' ġenerazzjoni kien hemm tbassil ħajinqered. Nafu li d-dialetti naqsu imma hemmhekk qegħdinux. Ġifieri, daw il-previżjonijiet ibeżżawni daqsxejn. Jien li nista' ngħid huwa li l-lingwa u l-Malti huwa marbut ma' ħafna funzjonijiet. Għandu post speċjali f'ħafna familji li naħseb diffiċli taqla l-eruq minn ċertu spazji. Waqt li nifhem l-argumenti kollha li tisemmu sħabna li jiena konxi tagħhom. Imma naħseb kien hemm bżonn tikka żgħira pożittività u kollux. Qed nista' ngħaddi kumment xkejken. Ma ninsewx li dejjem ovvjament ġifieri hello, qed tismawni? Iva. Iva Joe, Iva. All right. Kumment xkejken. Michael semma l-kelma eruq, ħanaqbad magħha. U pratikament se naqqadha mal-kelma kultura, mhux inbilli tbiddel l-lingwa. Jekk ma tbiddilx il-kultura, il-lingwa irrelevanti tipprova tbiddilha. Manuel tkellem fuq dizzjonarju fuq termini ta' omosessualità. Taħsbu li kulturalment nistgħu naslu biex impoġġu fuq il-mejda dizzjonarju ta' dan it-tip u fl-istess waqt nżommu f'moħħna il-lingwa jedem ħajja, u allura l-Malti huwa l-sin, lingwa, u allura huwa ħaj. Allura, kif sa niġġielet kultura meta jiena rrid inżomm ħaj il-sin fil-kuntest tal-kultura nnifsu? Dwayne jixtieq jgħaddi komment, però fil-qosor Dwayne ħalli ngħaddu għad-diskors ta' fil-qosor. Jien ġew għandi komment ukoll, ma fil-gas nagħmlu wara, jekk ikun hemm wara. Dwar li kien qed jgħid ġo għaxa. Waħda mill-ikbar problemi ġo għaxa issuġġerixxa li tqiegħed fuq il-mejda biex niftehmu dizzjonarju ta' komunitajiet, pereżempju tal-komunità gay. Waħda mill-ikbar sfidi ewlenin hija li in-nies biex jaħdmu huma verament ftit. Forsi jekk infittxu aktar issib aktar min jaħdem. Però ma jistax ikun li xi ħadd li jkollu full time x'imkien ieħor jipprova jara kif ħajjiġma kwarta minn hawn u kwarta minn hemm biex jipprova jaħdem fuq ejja nsemmu dizzjonarju li semma ġewwa sewwa. Jiġifieri dak huwa punt l-ewwel wieħed. La semmew id-dizzjonarji. It-tieni punt li xtaqt nagħmel huwa dwar ir-realtà li l-lingwa taqdek ma' grupp u teskludik minn mod ieħor. Jien m'iniex ottimist daqs Michael. Nixtieq ikun ottimist, imma meta it-tifla tiegħi li nkellima bil-Malti, l-aħjar Malti li nista'. Tmur li fil-kinder, titkellem bil-Malti u ma jifhimha ħadd, di awtomatikament qed tiġi eskluża, qed tiġi mwarba mingħajr ħtija. Ġifieri punt li nista' nissuġġerixxi ma nafx saħħa għandna għax ilna ngħidu minn żmien il-moviment aw minn letterarju jekk mhux minn żmien il-kwistjoni tal-lingwa. Edituri jgħalmu bil-Malti, kellmu lil li tkun bil-Malti. Ġifieri jekk issa huwa l-mument kruċjali kif semma il-professur Manuel qabel. Issa l-mument kruċjali li għax issa aħna rridu naraw kemm aħna lesti nibżgħu għall-Malti, għax issa rajna f'idejna jekk il-gvern ikun min ikun sewwa l-gvern mhuwiex lest jadotta politika lingwistika ċara li ħadd titfa' il-Malti bħala sin nazzjonali fil-qalba tagħha u li tipprova tifirxu bl-aktar mod ċar mal-ġenerazzjonijiet li għadhom tilejn. Qed tagħmel xogħol tajjeb ħafna l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu f'dan ir-rigward, imma mhux biżżejjed. Illum it-tfal inondati ħafna jien ma nkellimx bl-Ingliż il-binti, taf titkellem bl-Ingliż għalfejn għax dieħel kontinwament
minn sorsi oħra kif jaf kulħadd. Ma nixtieqx Kemm infakkar biss. Ivo, right, Manuel. Kemm infakkar biss li ftit ta' snin ilu, veru ftit, iffaċċjajna din il-problema sewwa fejn konna qed nibżgħu illi jsir dik il-bidla illi naħseb qiegħda mdendla fuq rasna fejn il-Malti isir alternattiva oħra fost il-lingwi l-oħra. Sewwa, jekk is-sitwazzjoni tibqa' ssir hekk fil-familji l-għażla tibqa' tkun l-Ingliż, ikun ġustizzja li l-Malti jinqala l-barra. Ġifieri din irridu nkunu attenti għaliha. Mhux biss fil-familji, Manuel. Jiena milli kienet tgħid li binti mill-esperjenzi tagħha fl-iskejjel sekondarji, intom tafu biżejjed x'inhu jiġri minħabba l-istudenti barranin li qed ikun hemm. Rajtu kollox qed inċedu minħabba fihom, ġifieri dwejn semma l-politika lingwistika u vera hemm bżonn naraw xi jrid isir. Però sar il-ħin. L-akka verament l-akka kumment, id-default m'għadux il-Malti jew Malta, wasalna f'sitwazzjoni fejn niltaqa' ma' persuna jien barra jew mmur biex nixtri x'imkien u ma nafx bista nkellima. U d-default se jkun l-Ingliż. X'dil darba minnhom bdejt nitkellem bl-Ingliż ma' xi ħadd għalli Malti. Għatlu stajt tgħidli, kont ninkellmek mill-logħob il-Malti. U ma ninsewx li hemm kwistjoni ta' prestiġu wkoll fin-nofs u veru. Għadna ma nemmnux fil-Malti li għandu ċertu prestiġu, allura awtomatikament nuża l-Ingliż biex nakwista dan il-prestiġu. Fil-fatt, waħda mill-problemi, jux vera li għanna, anke fil-ħwienet u fej wieħed jitlob servizz. Tajjeb, nistgħu ngħaddu għad-diskors ta' Iva, fil-fatt qed nara li fetaħ diġà il-PowerPoint tiegħu Michael fidejk xi jfisser it-tifsir. Grazzi. Tajjeb, din mistoqsija li qajjem Albert insomma ħaqqa konferenza li hawn xek, konferenza separata. Tajjeb, ħaniprofa fi ftit ħin nitkellem fuq is-semantika sewwa il-fera tal-lingwistika li titratta t-tifsir, li tistudja t-tifsir. Fi ftit ħin ħanteftef sewwa, biss għandi moħħi mistri għax warajja se jkompli jiftaħ dwejn fuq xi punti u fid-diskussjoni jekk xi ħaġa ma tkunx ċara nistgħu nelaboraw dawk il-punti. Mela. Bej wieħed u ieħor jekk nilħaq ħanitkellem fuq għandi erba' taqsimiet. Introduzzjoni, xi ħaġa fuq l-ambigwità, ir-relazzjonijiet fit-tifsir u neoloġiżmi. B'dan il-mod nipprova mmiss il-biċċa l-kbira tal-punti li jissemmew fis-sillabu. Tajjeb, nibdew mill-ewwel wieħed. Kif qed hija l-fera li tistħarreġ it-tifsir sewwa u b'mod ġenerali nistgħu ngħidu hemm żewġ oqsma ewlenin tas-semantika. Is-semantika li ngħidula loġika. Ġifri dik li pereżempju tiddistingwi bejn is-sens u referenza jew tidħol fil-presuppożizzjoni l-implikazzjoni, dik għallum se nħalluha fil-ġenb. Ħanittrattaw it-tieni waħda, dik li tissejjaħ is-semantika lessikali. Jiġifieri dik li tiffoka fuq it-tifsir tal-kliem u relazzjoni li hemm bejn it-tifsir. Hemm żewġ sfidi ewlenin sewwa meta nippruvaw ngħidu x'inhu t-tifsir, nippruvaw nfissru t-tifsir. L-ewwel sfida hi kif tfisser xi ħaġa. Pereżempju jekk naqbdu oġġett komuni bħas siġġu sewwa, ngħidu xi tfisser il-kelma siġġu, nippruvaw nagħtu definizzjoni ta' siġġu. Neħlu sewwa, ġifieri jekk immorru għal xi ħaġa bħal biċċa amara, naraw li hija wiesa wisq bħala definizzjoni għax hemm ħafna jista' jkollok biċċiet tal-amara u xekk li mhumiex siġġu. Mill-banda l-oħra jekk ngħid siġġu huwa tron, inkun qed niżgarra għax hemmhekk id-definizzjoni hija dejqa wisq. Għaliex għax vera li tron huwa siġġu, imma mhux kull siġġu huwa tron. Jekk naraw daqsxejn Erin Selexin-Onglot kif ifisser il-kelma siġġu, jagħti din id-definizzjoni. Jgħid biċċa amara komuni ta' djar b'maqgħad u dar fuq erba' saqajn li wieħed jistrieħ bil-qiegħda, li fuqha wieħed jistrieħ bil-qiegħda, maqgħad ta' persuna waħda. Hemm numru ta' problemi u hekk. L-ewwel waħda hija ta' djar, nafu li siġġu ma nsibux biss fid-dar. Imma mbagħad isemmi d-dar. Id-dar blakka sewwa, dak huwa importanti għax jekk ma jkollux id-dar, is-siġġu x'hekk allura jiġi banketta jew xi ħaġa oħra.
Fuq erba' saqajn problema hux ma nafx kemm kienu komuni fi żmien Seraċin Onglot meta kitab id-definizzjoni ma llum hemm ħafna siġġijiet li m'għandhomx erba' saqajn, ħafna minna aktar bil-qiegħda fuq siġġu swivel chair u xekk li jkollu waħda u roti. Ta' persuna waħda li daqsxejn tricky biex nuża l-kelma li uża David l-ewwel. Ġifieri jekk ikollok tnejn min nies li jpoġġu fuq siġġu, ikollok tifel li jpoġġi fuq hekk hemmhekk ma jibqax siġġu. Jew jekk fuq bank tpoġġi persuna waħda dak jiġi siġġu allura issa. U allura b'din definizzjoni bqajna fejn konna hekk għax kif allura siġġu huwa differenti minn poltruna jew tron. Ħaseb wara meta niġu biex niddefinixxu kliem iktar elaborat hekk mhux daqshekk sempliċi, meta niġu għal kliem grammatikali jew kliem li jaqdi funzjoni bħal dak, jien, li, mela, kif taqbad tfissirhom dal-kliem. Jew nomi astratti, erf, verità, ġustizzja, jew appuntu tifsir. It-tieni sfida tas-semantika hija li ħafna drabi aħna mdorrin bid-dizzjonarju li jaqbad il-kelma maqtuha il-barra minn kuntest. Imma l-kliem fil-ħajja mhux maqtuħ waħdu sewwa, mhux bħal fejn fjena asfur ibbalzmat f'mużew, imma l-kliem huwa bħal asfur itir fin-natura. Ġifieri insibuh f'kuntest. U meta nsibuh f'kuntest, ġifieri fil-kumpanija ta' kliem ieħor, naraw li t-tifsir jinbidel. Ħanagħti xi eżempji żgħar ħafna sewwa. Mod impoġġi il-verb qasart qabel l-ummija. U mod ieħor impoġġi l-verb saqqejt qabel l-ummija, naraw li hemmhekk it-tifsira tinbidel. Fl-ewwel każ kellna l-frotta u fit-tieni każ għandna il-siġra u xekk tal-lumi. Jew imqar jekk ngħid fetaħ ktieb u fetaħ fl-ixkun. It-tnejn huma maftuħ imma l-movimenti li nagħmlu l-azzjonijiet l-emil huwa differenti ħafna meta niftħu ktieb u meta niftħu fl-ixkun. Inkella jekk nieħdu aġġettiv bħal qawwi, sewwa meta nużaħ ma' baħar jiġi jfisser imqalleb u xekk baħar qawwi. Imma jekk nużaħ ma' raġel ma jfissirx imqalleb imma jfisser mibrum moħħxon. Jekk nużaħ ma' kulur jfisser jajjat u xekk. Jekk nużaħ ma' kafej jfisser kark. Ġifieri naraw li l-kliem, it-tifsir tal-kliem ivarja skont il-kliem li jkollu qablu u warah sewwa l-kuntest li jokkorri fih. Xi punti oħrajn introduttorji sewwa fuq it-tifsir, importanti l-kunċett tal-arbitrarjetà, kelma daqsxejn kbira imma xejn ta' barra minn hawn. Qed nitkellmu fuq ngħidu li l-kelma hija entità komposta sewwa hija forma miżżewġa ma' tifsira sewwa nagħda iż-żwieġ bejn forma li tista' tkun miktuba jew imlisna u tifsira, sewa hemm xi ta' valur semantiku. Din ir-rabta bejniethom, mela bejn il-forma siġġu, pereżempju dak li nifhmu bih, hija arbitrarja, ġifieri m'hemmx raġuni partikolari, mhix motivata, tantu hekk li pereżempju l-istess annimal għandu ismijiet differenti f'lingwi differenti, li kieku kien hemm rabta li kien hemm raġuni għaliex dak l-annimal jissejjaħ żiemel, kieku konna nassumu li kien ikun l-istess f'kull lingwa. U għax ir-rabta bejn il-forma u t-tifsira hija arbitrarja, allura l-forma tista' tinbidel ma' żmien, pereżempju u xekk illum nużaw spalla, imma fl-antik kellna l-kelma kitf u xekk issibha f'xi romanzi antiki, kitf u kitfejn. Il-fatt li l-kelma t-tifsira tinbidel turi li m'hemm l-ebda rabta sfiqa bejn il-forma u t-tifsira. Kif ukoll il-fatt li t-tifsir jinbidel, mhux biss il-forma tista' tinbidel imma anke t-tifsira tista' tinbidel ma' żmien. Jekk infittxu l-kelma karozza fid-dizzjonarju ta' De Soldanis fid-Damma, dizzjonarju ta' 250 sen ilu, meta l-karozzi kienu għadhom waslu x'għawdex, naraw li t-tifsira hija differenti minn kif nifhmu biha x'dak li nifhmu llum karozza. Bejn wieħed ieħor nistgħu ngħidu li hemm it-tifsir letterali u xekk neutrali, fatwali, kelma b'kelma, u t-tifsir mhux letterali. Meta ngħidu t-tifsir letterali huwa pereżempju meta ngħid għandi l-ġuħ jew għajjejt nimxi. Mhux letterali meta nuża espressjoni li ma tistax tkun realistika, hija figurattiva u xekk meta ngħid flok għandi l-ġuħ ngħid se taqali żaqqi. U xekk ma jistax ikun letteralment ħataqali żaqqi, jew flok għajjejt nimxi ngħid lajt saqajja, ma nkunx lajthom minn posthom u xekk. Imma hawnhekk qed naraw li t-tifsir mhuwiex letterali, ma nistgħux naħduh kelma b'kelma. U t-tifsir letterali fost l-oħrajn, sew jinkludi l-metafora, issa nitkellmu fuqhom ta' meta jgħidu issallab biex tara dar, ma jkunx letteralment issallab dan u xekk. Qed nifhmu xi ħaġa oħra hemmhekk, qed nagħmlu assoċjazzjoni. Hemm il-metonimija se nitkellmu fuqha, meta ngħidu pejjeb żewġ pakketti. Mhux il-pakketti pejjeb, imma ta' ġo fihom is-sigaretti pejjeb.
Jew l-iperbole meta neżaġeraw ngħidu smajtu ġej minn jew smajtu jgħajjat minn 7 mil il-bogħod u l-aħwa kemm naġbuhom. Ħa nitkellmu fuq l-ambigwità. L-ambigwità ngħidu ġifieri li forma sewa jista' jkoll iktar minn tifsira waħda. Qabel xejn hawnhekk importanti li nagħmel ċaħda sewa it-termini li jibdew b'homo sewa li tfisser l-istess. Jiena taw definizzjoni minn awturi differenti. Definizzjoni differenti minn awturi differenti. Jien ħanimxi mad definizzjonijiet klassiċi sewa ta' Lyons, Crystal, Yule u l-bqija. Mela, jista' jkollna ambigwità, mela aħna nafu li l-lingwa insibuha fil-kitba u fit-taħdid, le għandna daw iż-żewġ mezzi ewlenin. Meta nsibuha fil-kitba, ġifieri konna kliem bl-istess kitba, bl-istess grafija, għalhekk omografija, imma bi pronunzja differenti. Dawn isejħu omografi, sewa niftakru dejjem omo tfisser l-istess. Pereżempju għandna ġara u ġara jinkitbu l-istess, jiġifieri għandna l-ambigwità fil-kitba, fil-grafija, imma mhux fit-tlissin, mhux fil-pronunzja. Inkella ngħidu arasni arsa u arsa, u xek illum hija arsa. Jew tajjar, il-verb tat-tieni forma, u tajjar. Sewa dawn huma eżempji ta' omografi. Imbagħad għandna l-ambigwità li tkun fit-taħdid biss, mhux fil-kitba imma fit-taħdid biss. Daw jissejħu omofoni, sewa omofoni. Kliem bl-istess pronunzja imma b'kitba differenti daw għandna ħafna minnhom fil-Malti u kemm l-iktar fejn tidħol lajn jew l-akka bħal xar, tela, sena, kollha, eċetera. Dawn nħarġuhom it-tfal meta jkunu żgħar biex jażlu waħda minn oħra. Li interessana l-iktar hawnhekk mhux l-omografi, mhux l-omofoni, imma każi meta għandna ambigwità fiż-żewġ mezzi, jiġifieri ambigwità kemm fil-kitba u kemm fit-taħdid. U daw jaqgħu taħt żewġ tipi. Wieħed jissejjaħ omonimija u ieħor jissejjaħ polisemija. Mela ħa nażlu daqsxejn daw żewġ termini minn xulxin. Nibdew bl-omonimija. L-omonimija hija bħal meta naraw tnejn min-nies li jkunu jixxiebħu u tgħidilhom intom aħwa jew intom kuġini jgħidulek le ma niġux minn xulxin. Hija xi ħaġa hekk għaliex għax nitkellmu fuq kliem li inserta minħabba żviluppi storiċi, inserta għandu l-istess kitba u l-istess pronunzja. Imma t-tifsir huwa differenti m'għandux x'jaqsam u lanqas m'hemm rabta fin-nisel fl-etimoloġija. Pereżempju mandolina, mhux hekk, mandolina hija ambigwa, tista' tkun jew il-frotta jew l-istrument mużikali. Daw ġejjin minn żewġ sorsi differenti storikament, it-tifsira tagħhom m'hemm l-ebda rabta bejniethom, allura dawn nsejħulhom omonimi. U fid-dizzjonarju nsibuhom b'dak in-numru kif aktar se jispjega Dwayne minn ftit ieħor, b'dak in-numru żgħir wieħed u tnejn li jurina li għandna żewġ kelmi differenti hawnhekk li nsertaw bl-istess forma fil-kitba fil-pronunzja. Inkella eżempju ieħor huwa l-kelma ħall. Ħall li tfisser il-verb u xek tneħħi rabta, ħall il-lazz u ħall vinegar. Sewa. Dawn m'għandhom l-ebda rabta fit-tifsir, allura ngħidu li huma omonimi. Il-polisemija differenti. Il-polisemija hija każ ta' kelma waħda li jkollha aktar minn sens wieħed imma t-tifsiriet daw is-sensi jkunu relatati. Sewa. Pereżempju jekk nieħu l-kelma on, naf li jista' jkollna l-on il-parti tal-ġisem u xek. Jista' jkollna wkoll l-on tal-fliexkun minħabba x-xebħ għax jisu on, le, jew l-on tal-mis li għad qrib l-on tal-utru l-bqija. Dawn huma kollha marbutin. Allura hekk għandna każ ta' polisemija, sens li jisu jinixxi minn ieħor. Jew inkella jekk nieħdu isfar, nafu li hemm it-tifsira tal-kulur, le, hija t-tifsira primarja, imma mbagħad nużaw ukoll l-parti mill-bajda u xejn għandna pereżempju jgħidlek ħabbat l-isfar tal-bajd. Nużaw ukoll għal xi ħadd pallidu ara kif sar isfar, nużaw ukoll għall-antisettiku li npoġġu meta konna żgħar kien komuni ħafna u xtaqa tagħmel barxa jgħidulek għamel ftit isfar. Hawnhekk qed naraw li kollhom huma marbutin għaliex għax frott ix-xebħ li hemm fil-kulur hawnhekk. Inkella meta ngħidu mazzun, l-annimali ħafna drabi jieħdu sehem fil-polisemija, ħuta u xekk il-mazzun hija ħuta, imma wkoll jgħidu li l-ħuta kull ma tpoġġilha qudiema faċli biex taqbadha bħala sajjiet tibilgħu. Allura xi ħadd li jibla kull ma jisma' ngħidulu mazzun. Tajjeb nosservaw hemmhekk li l-kelma jibla hija wkoll polisemika għax jibla tista' tfisser li fejn tuħu pillola u tiblaħħa jew li xi ħadd jgħidlek storja u inti temmina sewwa.
U għawek fejna fina, n-eżempju ġili l-polisemija tkun estiża ħafna. Per eżempju, l-verb kiel huwa polisemiku għaliex jista' jfisser timla zaqqek u xek kiel plattaġin, jew li jaqbdek il-ħakk u qed jikolni mnieħri, jew il-mewġ jikol il-blata u hekk għandna sens ieħor. Kielhom bil-ħars, flihom mhux. Kif taħt ħalqi kielni, ġifri ħatafni għamel għalija, kiela l-komodina baqdi ħelġu fija, u nibqgħu sejrin hekk sew, dawn huma eżempji ta' polisemija. Issa, għaliex għandna l-polisemija u l-omonimija fil-lingwa? Ħanibdew mill-omonimija. X'jikkawża? Ħansemmi uħud mill-kawżi sewwa, waħda minnhom hija li sseħħ dik li ngħidula konverġenza fonetika. Jiġifieri, ikonna żewġ ħsejjes differenti, pereżempju fl-Arbi kif issemma minn Albert u minn Manuel, hemm esse bħall-esse tal-Malti u xekk isse u hemm isse enfatika. Dawn ikkonverġew iltaqgħu fil-Malti, saru ħoss wieħed, saru s. Allura safra il-femminil ta' isfar u safra vjaġġ u xekk mort safra, ma kinux ambigwi fl-Arbi, imma peress li tlifna ħoss minnhom, saru ambigwi fil-Malti. Eżempju ieħor forsi iktar nistgħu immissuh bidejna huwa l-eżempju ta' it-towja. Sewwa it-towja huwa wkoll każ ta' omonimija, għaliex għax mill-Ingliż nafu li fl-Ingliż ta' Malta u xekk it-th, it-th nħossuha t. Allura tow u tho ġew itnej it-towja kemm meta tirmonka kif ukoll meta twaqqa l-friża, imma dawn m'hemmx rabta bejniethom. Mela l-ewwel waħda hija li jintilef xi ħoss u l-ħsejs jikkonverġu. Kawża oħra hija li xi ħoss jinbidel. Pereżempju, fl-Arbi illum nużaw laqam u xekk jew laqqam aħjendu l-verb laqqam tagħti laqam il xi ħadd u tlaqqam siġra. Illum huma daw omonimi fil-Malti imma fl-Arbi ma kinux kellek il-b u l-m. Imma peress il-b u l-m huma żewġ ħsejjes bilabjali, ġifieri nagħmluhom xuftejn tnejn u xekk b u m. Jixxiebħu u nħaltuhom fejn hawn min ġieli jgħidlek biżibilju jew miżibilju, mhux hekk, u terġgħu tajta min jgħidlek viżibilju. Huma ħsejjes li mhux l-ewwel darba li jitfixklu. Jew nkella vista u vista u xekk. Waħda ġejja minn vista fit-Taljan, xekk vista anzi bit-Taljan, u l-oħra minn viżita. Inbidel ħoss, f'dal każ intilef ħoss biex l-aċċent ma jibqax żruċċolu u kellna allura omonimija. Il-polisemija, x'ikkawża l-polisemija? Hemm żewġ fatturi ewlenin, il-metafora u l-metonimija. Ħanibda mill-metafora. Il-metafora naħseb ħafna familjari magħha u xekk. Ġifieri il-metafora hija tixbih ta' ħaġa moħra li għall-ewwel tidher ma tixbaħ xejn, sewwa hija analoġija li tidher mhux loġika. Ħafna drabi nagħmlu xebħ jew fl-għamla jew fil-funzjoni. Ħanagħti xi eżempji. Meta l-kelma żiemel hawnhekk nitkellmu polisemija, sewwa ġifieri kelma li jkollha aktar minn sens wieħed marbutin. Il-kelma żiemel nużawha fost l-oħrajn sewwa għall-annimal imma anki għal dak li nonxu ħwejjeġ fuq, le? Iż-żiemel tal-ħwejjeġ. Għaliex dak sejħnu żiemel? Għaliex għax b'xi mod rajni jiġbaħ liż-żiemel. Inkella nagħmlu xebħ fil-funzjoni. Pereżempju bużieqa nużawha l-belun u xekk. U fost l-oħrajn nużawha għal min jinfaqa jibki mix-xejn, min jibki mix-xejn u kemm il-bużieqa. Għaliex ngħidulu hekk għax il-bużieqa tinfaqa bħalma ninfaqgħu nibku aħna u xekk. Għandek qisu metafora estiża hemmhekk. Mela il-metafora huwa mod komunissimu kif tinħoloq il-polisemija. Kif semmejt l-annimali jieħdu sem kemm darba fiha. Pereżempju, lil xi ħadd tgħidlu tara raġel tgħidlu ħanżir. Hemmhekk ir-raġel naturalment mhux ħanżir u xekk. Qed tuża metafora tixxebħu ma' xi karatteristika tal-ħanżir, ġifieri tgħidlu fejn fina maħmud, jew tgħidlu jikol ħafna bħal ħanżir, eċċetera. Il-metonimija hija relatata ma' kemm differenti. Sens jintuża għal sens ieħor li jkun relatat. Pereżempju, tipi differenti ta' metonimija. Meta parti ta' oġġett nużawh għall-oġġett kollu kemm hu. Pereżempju, r-rota nafu li hija l-wheel u xekk, imma aħna nużawha għall-bicycle kollha kemm hi u xekk. Jew inkella l-kontenent nużawh għall-kontenut. Ġifieri ngħidu ir-reċipjent sewwa nużawh għal dak li jkun hemm għall-mili. Pereżempju ngħidu l-platt kielu kollu, mhux il-platt kiel le, kieku farrak snienu miskin, kiel ta' ġol platt. Jew il-fliexkun xorbu f'nifs wieħed, mhux il-fliexkun xorob ta' ġo fih. Sewwa dan huwa metonimija. Allura fliexkun għandi iktar minn sens wieħed.
Jew kella l-produttur u l-prodott din hija komunissima ngħidu iħobb jisma' l-Mozart, mhux il-Mozart, ix-xogħlijiet tiegħu hekk dak li produċa jew xtara Ford, il-prodott ta' Ford. Ġew jinħalli fidejk biex tagħmel li sinjal meta nkun qed noqrob sewwa qed narak qudiemi. Fil-fatt batlek SMS ma nafx rajtux. Alright, mela ħan isprintja. Il-materjal u l-oġġett, pereżempju kaxxa tal-landa u landa taż-żibel. Il-proċess u riżultat meta ngħidu l-bini tal-belt ħafna snin u l-bini fil-belt antik ħafna. U l-bqija. Ħalli mmexxi ftit, mela ir-relazzjonijiet semantiċi. Ħan nitkellem fuq 3-4. L-ewwel waħda s-sinonimija. Din hija hija relazzjoni li hija familjari lek, ħafna studenti jkunu mitla tagħha. Qed nitkellem fuq kliem jew espressjonijiet b'tifsir li jixxibaħ ma jkunx identiku sewwa jkun jixxibaħ, jkun simili. Pereżempju, jum u ġurnata, tnax u tużana, lewn u kulur. Mhux bil-forsi jkunu kelma, jista' jkollok idjoma, pereżempju stinat u rasu jibsa. Jistgħu sinonimi jkunu perfetti jew assoluti? Le, dejjem ikun hemm xi differenza, żgħira kemm tkun żgħira. Xi differenzi jkunu fil-kollokazzjoni, ġifieri fil-kliem li s-soltu imur, fis-soltu jintuża ma' dan il-kliem. Pereżempju, ngħidu ħanieħdu jum u ġurnata, le ngħidu jum l-om, ma ngħidux ġurnata l-om. Ngħidu illum il-ġurnata, ma ngħidux illum il-jum, minkejja li jum u ġurnata jfissru bejn wieħed ieħor l-istess, jintużaw f'kuntesti differenti. Jew jiena tużana nużawha ma' bajt jew ma' pastizzi, imma fejn fiena mal-apostli u x'hekk. Mhux normalment nużawha ngħidu 12 hemmhekk. Jew il-kuluri u x'ngħidu kaxxa kuluri, il-krejons ġifieri ma ngħidux kaxxa lwien hemmhekk. Allura naraw li dejjem ikun hemm kuntesti fejn tifsira tinbidel. Jew il-konnotazzjoni hux pereżempju ġieli sinonimi jkun iktar tekniku, jiġifieri omiċidju le u iktar tekniku minn qtil, jew jinaf termometru iktar tekniku minn ħiġiġa tad-deni. Jew wieħed ikun dialettali, nanna kola f'xirħula jgħidula żajba żajbona l-iktar in-naħa tar-Rabat ta' Malta. Jew mit-taħdid ta' tfal u xekk uġieħu mimmi huma sinonimi, ma' mimmi hija marbuta mat-taħdid taż-żgħar. Ġieli terminu jkun jimplika xi tip ta' ġudizzju. Tonfoq dberba bejn wieħed ieħor ifissru l-istess, imma dberba qed jgħaddi ġudizzju li inti qed tonfoqhom bla doċċ. Jew eufemiżmu, pereżempju li x-xitan biex ma nsemmux bismu ngħidulu ta' dembu twili u ta' taħt sammikiel, eċetera. L-antonimija hija espressjonijiet li juru l-maqlub, il-kontrarju. Antonimi ngħidulhom binarji u oħrajn ngħidulhom gradabbli. Mela ħanibdew bil-binarji. Il-binarji jkunu meta nuqqas ta' waħda timplika l-oħra. Jiġifieri ħajju mejjed huma eżempji ta' antonimi binarji. Għaliex għax jekk ħlejqa mhix mejta, allura hija bil-fors ħajja, le tkun bil-fors jew vi jew va. L-istess meta ngħidu għadda jew weħel mill-eżami, bil-fors waħda minnhom imqar jekk tkaxkar ikun għadda. M'hemmx triq tan-nofs hawnhekk. Ara l-antonimi gradabbli jisimhom magħhom mhux hekk hemm gradi differenti, bħal meta ngħidu sħun u kiesaħ, twilu qasir, fqiru sinjur, tant hemm gradi differenti li ġieli konna kelma għal gradi, pereżempju flok sħun u kiesaħ nista' ngħidu bieret jew fitel. Imma kruċjalment nistgħu nimmodifikawhom bi kliem li juru gradi, ġifieri nista' ngħid sħun ħafna, ftit kiesaħ, twil wisq. Nista' saħansitra mmerihom, nista' ngħid dak la twil u lanqas qasir mingħajr ma nagħmel kontradizzjoni. Ara jekk ngħid dak la mejjed u lanqas ħaj, dak la għadda u lanqas weħel, tgħidli kif jista' jkun normalment tal-inqas. Ġew ħanisraq ftit sewwa. L-eponimija hija relazzjoni fejn kelma tinkludi oħra. Hija faċli di sewwa, pereżempju d-dubbien huwa tip ta' insett u l-insett huwa tip ta' annimal. Jew nistgħu nieħdu l-kuluri pereżempju, l-isfar huwa tip ta' kulur. Jew nieħdu l-ikel, jien naf l-ispagetti huwa tip ta' aġin u l-aġin huwa tip ta' ikel, eċetera. Il-meronimija tixbaħha imma hija relazzjoni fejn hemm kelma hija parti minn kelma oħra, mela mhux tip ta' imma parti minn. Ġifieri pereżempju is-sinna hija parti mill-ħalq u l-ħalq huwa parti mir-ras. Tajjeb, jew fejn fina il-pum huwa parti mill-bib. Dik hija meronimija jew l-steering huwa parti mill-karozza u nibqgħu sejrin hekk. Naħseb aħjar nieqaf hawnhekk ġew mela. Imbagħad inkomplu fid-diskussjoni fil-każ. Ir-rikkezza tal-lingwa hux vera. Żomma xtelaq kollox. All right. Mela ħanaddu jekk ma jimpurtax, Dwayne, kemm ħanitolbok biex kemm jista' jkun tiġbor fil-qosor dak li għandek tajt. All right, biex konna ftit tal-ħin għad-diskussjoni wara wkoll. Fidejk, il-diskors tiegħek semantika fid-dizzjonarju ta' Żawri.
Kemm jista' jkun sprint mela? Insertajt fl-aħħar. Ma ġara xejn. Mela share screen. Hekk qed jidher xi ħaġa. Iva dwej. Iva tajjeb kollu sew, mura Slideshow qiegħda imma jew Le, slideshow issa, all right, tajjeb. Mela bdejna. Ħa nitkellem ftit fuq dak li tkellem dwaru Michael qabli, jiġifieri relazzjonijiet ta' sens, eċetera, fuq is-semantika, imma kif nistgħu nigwidaw lill-istudenti tagħna biex ifittxuha, jarfuha fl-għodot li għandna tal-kodba tal-kliem. Għax fil-Malti, disgrazzjatament, ngħid li l-iktar li għandna kodba tal-kliem. Għadna ma morniex wisq lejn l-online. Mela, qabel xejn biex inkunu nafu daqsxejn xejn is-sillabu. Mhux għax ma tafux imma biex tkun on record. Is-sillabu fil-livell avvanzat jgħid li il-kandidati min jqgħod tal-eżami jrid ikollhom għarfien ġenerali tad-dinamika tas-semantika kif din tinstab insomma fid-dizzjonarju t-teżawru. U jridu jkunu jafu wkoll kif huma organizzati. Għandna tipi differenti ta' dizzjonarji, stampati u diġitali, skont dak li beda jitkellem dwaru Michael qabli. It-tifsir ewlieni, tifsir sekondarju u t-tifsir figurattiv. Mela, iridu jifhmu kif huma organizzati tipi ta' teżawri, għalkemm it-teżawru minn uħud jitqies bħala tip ta' dizzjonarju speċjalizzat, stampati u diġitali skont is-sinonimi u l-antonimi. U jridu jkunu midħla wkoll tal-limiti taż-żewġ għamliet ta' xogħlijiet. Ġifieri min teżawru student jaf x'jista' jtih jekk xtara teżawru milux insomma qabel il-pandemija ma tlift ftit il-kunċett ta' żmien. Kont l-aġenda il-belt u daħlu żewġ ġuventur mid-dera rridu jixtru rigal li xi tfajla ta' wieħed minnhom insomma. Ra l-ewwel ktieb AZ ħasa żieda kien inserta tat-teżawru li hawn qudiemna hawnhekk tal-Albert W. Aġus u Alla ħada u Alla l-sejs għal insomma Alla dan. Mingħajr ma jafx qed jixxi fir-realtà. Mela għandna nħarġu lill-istudenti tagħna minn dan l-aspett ukoll. Qabel xejn, x'inhu dizzjonarju? Jimbdejt bis-sit hawnhekk. Huwa sit jew ktieb ta' referenza li ħaġa importanti li jippreżenta l-vokabularju ta' lingwa bit-tifsir tiegħu. Mela lista ta' kliem u t-tifsir tagħhom. Dizzjonarju stampat issa jekk ħaniġu għal dak li huwa stampat ikollu tipikament ordni alfabetiku. Imma dix-xejra jaf qiegħda tinbidel għax illum ma ħanqabbeż din l-slide insomma. Illum imdorrin forsi dizzjonarji aktar online u kif nafu dizzjonarju online kull ma jkollok search box u daqshekk. Mela inti m'għandekx għalfejn jkollok il-ħila li tfittex alfabetikament. Din kemm nurilkom ukoll l-iktar għall-istudenti biex inkunu nafu li fis-sit tal-Kunsill jekk niggoogljaw Kunsill tal-Malti fuq Google insomma. Għandna lista sħiħa prattikament jew kważi ta' dizzjonarji, grammatiki u għodot oħra li nistgħu nużaw mill-eqdem dizzjonarju hawnhekk qed nara quddiem ta' Teżan u jibqgħu għaddejjin insomma sa żmienna. Hawnhekk m'għandniex id-dizzjonarju ta' Vassalli online biex niftehmu jew ta' Teżan online, imma hawn lista li dak li jkun jinteressa ruħu għal inqas jaf fejn jista' jsibha. Tajjeb li l-istudenti jkunu jafu it-tipi ta' dizzjonarji li għandna.
Għandna dizzjonarju tematiku, hawnhekk l-screenshot li ħadd minn il-miklem ta' Spiteri Gingill li jaħdem bit-temi kif qegħdin naraw hawnhekk fil-ġemp. Qed jaħdem bit-temi, għandi l-aġir, l-amministrazzjoni, l-annimali u jerġgħu jinqasmu f'sottotemi u l-bqija u il-Collins, pereżempju, dizzjonarju familjari ħafna fid-djar Maltin tal-Ingliż li jimxi l-alfabet. Għandna dizzjonarju monolingwi bil-Malti l-iktar wieħed ewlieni huwa ta' Erin Seracino Nglott u d-dizzjonarju bilingwi. L-ewlieni huwa ta' Giuseppe Aquilino. Għandna dizzjonarju diġitali stampat bħalma aħna mdorrijin ħafna bihom u għandna wkoll għandna l-manuskritti. U dak li hawn fir-ritratt hawnhekk huwa il-manuskritt tal-ewwel dizzjonarju Malti komplut. Jiġifieri forsi ftit minnha jafu, għalkemm aħbar li kienet fil-ġurnali din, dan kien hemm ċertu Michael Aġus li kien ħadem fuq dan id-dizzjonarju monolingwi. U lestih qabel ma Erin Seracino Nglott jew aktar tard ibnu anzi Mario Seracino Nglott spiċċa id-damma tal-miklem. Jiġifieri uffiċjalment dan huwa l-ewwel teżawru monolingwi u għadu manuskritt ta' Michael Aġus. Għandna id-dizzjonarju ġenerali tal-colleges biex niftehmu kolleġijiet imma Malta ma tantx għandna t-tradizzjoni tad-dizzjonarju tal-kulleġġ jien naf kif għandhom pereżempju l-Ingilterra, imma għandna qegħdin nippruvaw naddattaw insomma, pereżempju dan id-dizzjonarju Malti ta' Mario Seracino Nglott u dizzjonarji oħra li huma aktar ġenerali m'hemm oħrajn iktar speċifiċi. Hawnhekk għandna ta' dizzjonarju ta' traduzzjoni, jekk Alla jrid fuq is-sit tal-Università ikollna dizzjonarji aktar ta' oqsma speċifiċi ta' dizzjonarju tekniku. Dizzjonarji diakroniċi bħalma għandna hawnhekk ħareġ biż-Żegliga Vassalli hawnhekk ta' Vassalli li ħares lillum inħarsu leh bħala ritratt ta' x'kien qed jiġri fi żmienu tajjeb is-seklu 18 u anki ta' wara. U d-dizzjonarji sinkroniċi li huma għandna ritratt tal-Malti ta' żmienna, dan hawnhekk huwa ta' Charles Briffa. U għandna wkoll ġabrit pereżempju ta' Malti qadim, jien naf. Din jidhirli qed jieħu ħsiebha Olvin, kelmiet, kliem anzi li joħorġu minn teżijiet, li joħorġu minn priedki pereżempju, studenti jiġbruhom f'teżijiet kullum il-ġurnata qegħdin hawnhekk nistgħu narawhom aħna. Dizzjonarji sħaħ, issa sħaħ hawnhekk fejn jidħlu dizzjonarji jridu nikkwalifikawha sewwa, l-ebda dizzjonarju huwa sħiħ. Jiġini f'moħħi pereżempju l-każ ta' meta f'World Cup minnhom ta' ngħid xi ħaġa jidhirli 2002 Beckham kien weġġa' għadma hekk f'xi logħba mal-Arġentina biċċa għadma minn siequ il-metatarsil. L-għadma ta' wara s-swaba, waħda mill-għadma ta' wara s-swaba ta' s-saqaj. Kulħadd ifittex metatarsil fuq id-dizzjonari huwa dokumentat pereżempju fuq il-Macmillan u ħadd ma saba. Jiġifieri dik tad-dizzjonarju sħiħ irridu nikkwalifikawha. Kikollhom pereżempju fuq ċifakwina distanza soċjali għal mod tal-kelma jgħidu ma ħasibx fiha dan Aquilina ma ssibix, mela sħaħ irridu nikkwalifikawha. Imma hemm ukoll id-dizzjonari konċiżi. Għandna il-Concise ta' Aquilina hawnhekk li jaħdem ftit differenti mis-sħiħ imma għandek ġabr għandek l-essenza ta' dizzjonarju sħiħ. Imbagħad għandek it-teżawru li huwa tip ta' dizzjonarju speċjalizzat. Għandek teżawru ta' Aġus hawnhekk li jaħdem alfabetikament u kelma l-kelma li jaħdem bit-temi. Għandna wkoll dan kien fuq l-aħbarijiet ftit ilu il-lingwa tas-sinjali Maltija u għandna d-dizzjonarju tal-lingwa tas-sinjali. Jiġifieri tajjeb li l-istudenti ikunu jafu l-għana
ir-rikkezza ta' tradizzjoni li għandna aħna għawek biss ħafna naturalment għax qed nitratta bis-60. U hawnhekk ħanatu ħarsa biss lejn aktar aċċessibbli ġifieri iktar l-issib. Għandna l-Miklem ta' Serracino Anglott, il-Modis English Dictionary ta' Aquilina, l-Concise ta' Aquilina, il-Dizzjonarju Malti u Teżawru ta' Malti Mħaddem ta' Serracino Anglott ta' Mario u tnejn l-oħra li għadni kif semmejt issa. Hawn ta' min infakru lill-istudenti li jekk ħanibatuhom jikkonsultaw ktieb partikolari minn daw jew il-kodba mod ġenerali hawnhekk. Irridu nfakruhom dejjem li mhumiex kollha aġġornati mal-aħħar deċiżjonijiet. Sewwa kif nafu. Ħarġu fit-tmeninijiet jew Serracino Anglott pereżempju beda ħreġ fis-sebgħinijiet. Jiġifieri mhumiex aġġornati. Issa kif tfittex dizzjonarju? Ovvjament. Fil-każ tal-verbi ħanfittxu dejjem bil-mamma. Mela jekk qajt mal-kelma TMS u rrid inkun naf kif inhi differenti minn TMS blind għal TMS blakka ma nistax infittixa taħt it-ter. Sewwa. Imma irrid immur għall-mamma. AMS blind u AMS blakka. Issa, innhom imbagħad ħanfittixhom bis-singular. Issa. Il-plural jagħtih Aquilina, meta ngħid Aquilina u ma nikkwalifikax inkun qed nirreferi għas sħiħ sewwa. Jagħtih il-plural Aquilina, jiena ir-rieħat pereżempju ssiba f'Aquilina u jtik cross-reference għal rieħ. Fejn ħassib imbagħad ngħidula nest. Il-bejta tal-erq kollu li hemm marbut ma' rieħ. Imma pereżempju f'Serracino Anglott hawnhekk jagħtiha biss hawnhekk ara fil-plural. Jekk tfittex irjieħ jiġifieri fil-bqija wara rieħ m'intix ħassiba f'Serracino Anglott. Imma hawnhekk ara kif qed naraw f'Aquilina safar pereżempju jtieha. Sewwa. U jirreferik għal asfur quod vide dik il-QV biex tmur taraħ. Issa, għandna tifsir letterali u tifsir ieħor. Ħanipprova nħaffef ftit. Mela, mexa kif jagħtiha Mario Serracino Anglott hawnhekk naraw gradazzjoni fejn għandek it-tifsira letterali li inti kemm iċċaqlaqt, tħarrikt, tqanqalt, eċċetera. Għal xi ħaġa li hija aktar forsi goffa jew qed tiddeskrivi moviment aktar twil, jien naf passa, aktar fit-tul, terra, karwa qed timplika l-ħoss. Imbagħad għandek livell ieħor li mhuwiex letterali fejn jien naf ħareġ dak li ktibt tgħid kemm mexa, avvanz imbieħ ġifieri, jew xi ħadd li beda mix-xejn kif ngħidu, imma avvanza, għamel progress f'ħajtu jew fil-karriera. Jekk naraw f'Aquilina il-kbir, ħajibda minn dak li hu letterali, mela għandek mexa to walk, bl-eżempji dejjem Aquilina sewwa, mexa to move, fejn għandek il-figurattiv hawnhekk, karozza timxi, vapur dajsa tal-luħ, eċetera. To make progress, mela inti bdejt minn dak li hu letterali, minn to walk, minn numru 1, għal użi oħra, għal tifsiriet oħra. Jien naf, imxilu għal-għajnu għax imbagħad dik ir-rikkezza tad-dizzjonarju fejn qed jitratta wkoll użu idjomatiku. Imxilu għal-għajnu u tmur tajjeb miegħu. U għandna wkoll bl-Ingliż. U għandna wkoll f'Aquilina l-użu meta ngħid f'Aquilina fid-dizzjonarju l-kbar, għax din anke Serracino Anglott jagħmel anke hawnhekk qed nitkellem fuq Aquilina. Mexa fuq ħanaqbiżha dis-slajd sewwa m'għandek tifsiriet oħrajn. Mhux l-istess ħassib imma hawnhekk għandi it-teżawru ta' ġus. Fejn għandek taħlita, għandek mexa avvanza ma karwat, ma baqax wieqaf, ma metti l-pass, għandek ħafna tifsiriet li huma sfukati imma fl-istess waqt qegħdin fl-istess grupp ta' fl-istess sentrata prattikament għax kull m'għandek wieħed u tnejn. Allura ma jistax jissepara fit-tifsiriet daqskemm issepara Aquilina.
dan huwa minn kelma l kelma, mit-teżawru tematiku. Fejn għandek gradazzjoni. Minn ċeklem għal xi ħadd li forsi qed itzappab, eċċetera, fekren għal xi ħadd jimxi bil-mod tal-fekruna, eċċetera, sakemm dan Alla jbierek fl-aħħar Alla m'għamlu. Osfor sparixxa sewwa, għamel għandek gradazzjoni. Naqbis biex ma ntawwax. L-omonimija, mela kif qal tajjeb Michael qabli huwa għandna qed nittrattaw kliem li jinstema' u jinkiteb l-istess imma għandu tifsira differenti. U kif dawn issa ħanaraw fid-dizzjonarju. Insertajna qbadna l-istess eżempju, jiena u Michael, qbadna ħall. Għandna ħall one dawn mid-dizzjonarju ta' Mario Seracino Anglot sewwa. Ħall wieħed u ħall tnejn biex jissepara bejn ħall il-verb f'dal-każ il-laxka, eċċetera, u t-tifsiriet l-oħra, firet, ħafer, meta tmur tqerra tqassis, iħollok mid-nubit sewwa, u ħall li nużaw mal-ikel. Għandek bank wieħed, il-bank tal-flus, u l-bank fejn ipoġġu bil-qiegħda. Hawn nisfer kombinazzjoni hawn ħalla li hija ħalla l-verb jinnaf ħalla kollox lill-libnu. U ħalla il-mewġa, mewġa kbira. U hawnhekk għandna l-istess prinċipju ma relatat aw manifestat f'dizzjonarji differenti sewwa. Fil-konċis ta' Aquilina insibu kemm ħall u kemm bank. Għandna ġeftit issa kif jidher f'Seracino Anglot, Seracino Anglot erin hawnhekk li għandna ma jagħtix in-numri sewwa. Mela għandna biss ħall hawnhekk, ħall u ħall, ma jagħtix ħall wieħed, ħall tnejn, eċċetera. Ħanħaffef ftit. Polisemija. Hawnhekk għandna mela kelma waħda b'tifsiriet differenti li beda jsemmi Michael l-ewwel, mela għandek l-isfar tal-bajda, l-isfar ta' meta nweġġew, eċċetera. Issa, hawnhekk għandna screenshot mit-teżawru tematiku. Hawnhekk ma jimxix ħabib wieħed u ħabib tnejn, għaliex mela qed nitkellem fuq il-lemma ħabib sewwa. Ħabib kif nafu għandha tifsiriet differenti, hawnhekk qiegħda fit-taqsima ta' il-bidu ta' relazzjoni, mela jien naf għal dan il-parti tista' tistieden lil ħabib jew lil ħabiba. Hija kważi l-arus jew l-arusa, imma meta nkunu għadna bidu sewwa, xejn ta' koppja ta' morini. Imma ħabib fl-slide li jmiss hawnhekk fejn għandi il-ħbieb u l-ġirien, it-taqsima hija proprja għal ħbieb u l-ġirien. Qed nifhem ħabib, jiġifieri jsieħeb, kollega. U mbagħad nibqa' għaddej sa konoxxenza, kuntatt, jiġifieri li vera ma tkunx tagħmilha ħbieb tal-qalb, imma mbagħad konoxxenza, sempliċement nafu mill-bot. Il-polisemija. Hawnhekk fid-dizzjonarju ta' Mario Seracino Anglot, mela għandi tromba u hawnhekk kien hemm issa nfetħet f'aktar tifsiriet anzi. Għandek l-istrument tar-ram, il-ħorn, hawnhekk in-numru 3 pereżempju għandek taħlita sħiħa, dak il-kannukjali, teleskopju, garibor, onqoli ta' żarbun, imma il-fattu li għandek kelma waħda bit-tifsiriet differenti numerati l-istess sentrata għax huma xi ftit jew wisq jiġu minn xulxin. L-istess il-polisemija imma mill-konċis ta' Aquilina kif jitrattaw. Tajjeb kif qed qabel u din hija l-aħħar slide biex inserraħ ras John Bolt sewwa. Li nitkellmu ftit fuq il-limiti tad-dizzjonarju u t-teżawri, l-istudenti għandhom ikunu jafu li jekk dan fetħu dizzjonarju jew konsultaw dizzjonarju online, dan mhux ħajaqdihom neċessarjament f'kollox. Pereżempju, in-nuqqas ta' spazju f'xogħlijiet stampati hija waħda mill-ikbar sfida. U mill-estrem ħammorru għall-ieħor. Jekk ħammorru online, Marija Santa, il-possibilità ta' x'tista' titfa' f'dizzjonarju online hija infinita.
Allura, fin li marbut x'ħan nitfa' fuq paġna għax il-pubblikatur ħajqgħod għassa tiegħi biex ma nnefqux ħafna flus sewwa. Fin li f'daqqa waħda rid noqgħod attent se nitfa' x'ħanħalli barra għax l-ispazju tal-online huwa infinit. Mela tajjeb li l-istudenti qegħduhom ukoll f'dik il-perspettiva. Jista' jkun l-istudenti issa meta jħallsu lejn dizzjonarju kbir ta' Aquilina u jinnafu jaraw kiel u jsibu xi ġiex paġni. Jgħidu jien biex inkun naf ċerti affarijiet bażiċi mela jistgħu jaraw, jistgħu jħossu l-dizzjonarju kbar ħajatu informazzjoni żejda. Mod speċjali jekk jikkonsultaw il-Lerin Saracino Onglot, pereżempju, u li jibda dan pereżempju bil-bold paragrafu daqsiex bl-etimoloġija u bl-arbi, bil-kalligrafija, l-bija, eccetera. Għandek id-dizzjonarji l-kbar li għadni kif referejt għalija din, Lerin Saracino Onglot li mhux dejjem forsi ġab qudiem moħħu l-ewwel ħtiġijiet tal-utent meta dan beda bl-etimoloġija, bl-istorja ta' minn fejn twildet u ġejja kelma. Id-dizzjonarji l-kbar li mhux dejjem jordnaw it-tifsir kif forsi nippretendu aħna. Jien naf, jekk jiena imdorri nuża l-aktar il-kelma daqquqa, illum bid-daqquqa dak dejjem hija burdata tajba, ħajara kif ħajġbid li saqajja. Forsi ma tantx nafu li daqquqa hija wkoll tip ta' asfur, mela jien ħanieħu qata jekk ħanfittex daqquqa u f'Aquilina nsib it-tifsira tal-ornitoloġija marbuta ma' tjuri ġifieri u l-asafar qabel daqquqa li qed nippretendi li ħansib jiena, it-tifsira ta' daqquqa. Għandek il-problema ta' dizzjonarju ġenerali li bil-fors ħajkun selettiv, mhux l-ewwel darba tkun fuq kelmet il-Malti, fuq il-grupp ta' Facebook, xi ħadd ġenitur itella ritratt, mara it-tifel fit-teġdin f'dan id-dizzjonarju ma sabiex. Dan id-dizzjonarju ma speċjali jekk dizzjonarju intis maqsum biex intuża fi klassi. Ma tistax taħseb li ħadd fittex x'inhi stamnara parti minn dajsa ġifieri u ħassiba. Ma tagħmilx sens. Mela id-dizzjonarju ġenerali huwa limitat. U għandna nkunu nafu għadin jekk ħanixxi jiena bħala student dizzjonarju ġenerali, għandi nkun naf li minix ħansib kollox, ħansib ħafna. Ħansib l-iktar li huwa popolari, l-iktar li huwa komuni, imma mhux kollox. Da kollox, da. Grazzi Dwayne, fil-fatt tajtna, hello, qegħdin tisimgħuni. Fil-fatt tajtna riga tajba ħafna dwar x'għandna d-dizzjonarji x'jista' jkollna f'idejna u l-użu tagħhom. Inti semmejt dan, Dwayne, dizzjonarju il-konċis ta' Aquilina u vera għandu sistema għalih dan, għax jekk tmur tfittex Hobbes, ma ssibiex, sempliċement il-kelma Hobbes. U titkun taf li titmur ħabes qabel xejn. Imma dika u dan dak dizzjonarju li jmorru għalih ħafna studenti ġifieri, għax konċis għalihom dak l-ewwel probabbilment dizzjonarju li jitħajru li jixtru. Dak ċeknu persuna Iva. billi qataw la jdejja u saqajja propjament. Nafu għal-istorja. Namel komment jena. Iva, bil-kolla Manuel. Namel qabel. Għax Adrian għamel kommenta fuq il-fatt li il-Malti għandu l-esperjenza tiegħu bħalma għandhom lingwi oħra. U jien naħseb li forsi noħorġu daqsxejn mill-Malti. Għax aħna għandna r-rikkezza wkoll ta' lingwi oħra, il-Malti u l-Ingliż. Issa fl-iskejjel u fis-sixth form forsi. Naħseb li jkun hemm lok illi jsiru diskussjonijiet pereżempju flok lezzjoni. Issir lezzjoni maquda bejn tal-Malti u tal-Ingliż. B'tema komuni. Pereżempju tista' tkun it-taħlit fil-lingwa, u allura għandek żewġ lingwi pudina ħanejdilhom hekk imħaltin ħafna u tara kif sar b'mod differenti t-taħlit. B'hekk naħseb li l-Malti mhux imur lura fil-konfront, imma pjuttost tikber
l-attenzjoni lejh. Id-dialetti tal-lingwa, per eżempju, l-elementi dialettali fl-Ingliż u fil-Malti. U l-kobor, per eżempju, l-qis tal-lingwa, qed nitkellmu fuq hawnhekk kontrast se joħroġ bejn il-lingwa żgħira u l-lingwa l-kbira. Imma x'inhu li verament qed jagħmelhom differenti? Sewa naħseb li dik hija xi ħaġa li tgħin l-istudenti tagħna jifhmu aħjar il-lingwa. Issa jiena għandi nifhem li fl-Ingliż sewwa kif isir fil-Malti issir ċertu taħriġ, imma nistgħu nieħdu il-vantaġġi li għandna tfal li jafu bil-Malti u jafu l-Ingliż u bl-għajnuna tal-għalliema flimkien joħolqu diskussjoni ta' ġid f'dan il-sens li qegħdin ngħidu tal-lingwa Maltija. L-ideja tajba ħafna u li nsibu okkażjonijiet fejn iż-żewġ lingwi jaħdmu iktar mill-qrib ma' l-imkienu. Dwar id-dizzjonarji, issa jekk ħanala ngħid xi ħaġa żgħira fuq id-dizzjonarju. Min jagħmel id-dizzjonarju kif spjega xi ftit Dwayne ukoll, proset Dwayne. Min jagħmel dizzjonarju għandu dejjem diffikultà fuq l-ordni tat-tifsiriet li se jagħmel. Kelma għandha ħafna iktar minn tifsira waħda, ħafna drabi, u kif se jordnhom. Għandek id-dizzjonarji bħal dak li titlaq minn dik li hija meqjusa l-ewwel tifsira. Sewa it-tifsir oriġinali u mbagħad it-tifsir li ieħor sewa li żviluppa it-tifsira żviluppat minnhom. Imbagħad għandek min illum għandu tendenza li jew jimxi biss skont il-frekwenza u jgħidlek isma' min ifittex dizzjonarju jimpurtaħ mhux li jsib l-iktar kelma, l-iktar tifsira li jużaw isiba fit-8 post, fis-6 post, imma dik irida fl-ewwel post. U dana għandu l-validità tiegħu ukoll. Għaliex kultant jiġrilna aħna illi il-tifsir oriġinali tispiċċa. Bħalissa pereżempju il-kelma saħaq kanna esperjenza anke fl-imkien Michael naħseb tiftakar mal-istudenti, klassi sħiħa ta' studenti tal-università li ma jafux illi saħaq tfisser ikun hemm jidnaf tewma u tirfes fuqha u tisħaqa sewwa. Imma għalihom saħaq tfisser to emphasize intu titkellem. Għaliex għax jisimgħuha biss għax il-modelli tagħhom huma l-aħbarijiet naturalment fejn kulħadd jisħaq il-xulxin ukoll. Sewwa, ġifieri din hija dejjem diffikultà ta' min jagħmel dizzjonarju. U kellna konferenza, konna preżenti f'konferenza jien u Michael tal-Lefnil li kienet fuq il-dizzjonarji u kif tibni d-dizzjonarji u tkellimna ma' ħafna nies u tistaġeb kif l-iktar tweġiba komuni jekk ma niżbaljax kienet illi tagħmel ir-riċetta tiegħek. Li jaqbillek tagħmel ir-riċetta tiegħek. Jiġifieri illi f'dan il-każ qed nagħtu raġuni l kulħadd u min irid jimxi biex jagħmel dizzjonarju irid jgħid jiena x'nippreferi jew x'naħseb li huwa l-iktar utli. Nista' ngħid ħaġa jien ġovi. Ħafna Manuel, prosit, iva Mario Kassar jixtieq jgħidilna xi ħaġa. Peress li meċċej irid ngħid xi ħaġa. Ħanibda tal-aħħar ta' Dwayne. Tagħna diversi tipi ta' dizzjonari li jeżistu. Naħseb hemm tip wieħed ta' dizzjonarju wieħed li naħseb f'Malta qatt ma kellna, dak li bl-Ingliż jgħidulu ir-reverse dictionary. Sa fejna fien kien hawn ħafna dizzjonari f'Malta nerġa' ngħid, imma naħseb li ħadd qatt m'għamel reverse dictionary. Ovvjament id-dizzjonarju jitlaq bil-kelma u mbagħad imur għat-tifsira. Ir-reverse dictionary jaħdem bil-maqlub. Issa qed tgħid x'jgħidulu dak l-annimal li għandu munqaru twil għax ma tafx x'inhi.
Allura ma tista' jekk inti il-kelma ma tafx x'inhi, ma tistax tmur tfittxa fid-dizzjonarju, allura hu dizzjonarji li jitolqulek bid-definizzjoni biex inti tasal għall-kelma. Bħalma tgħid edha fuq il-ponta tal-sini. Minix ċert, imma għandi f'moħħi li dizzjonarju tat-tip qatt ma sar f'Malta. Da sempliċement biex inżida mal-lista twila proset dwejn ta' tipi dizzjonarji differenti li semmejt. Issa nagħmel reazzjoni żgħira fuq dak għal Michael. Inti qed li ż-żewġ motivazzjonijiet ewlenin tal-polisemija huma il-metafora u il-metonomija. Ħatta for granted li inti dik li ngħidula is-sineddoke ħatta għalik hija parti mill-metonomija u x'hekk. Għax teknikament hemm daqsxejn ta' differenza. Jekk jiena ngħid jekk kaċċatur jgħid pereżempju illum ma rajtx rixa waħda, dik tiġi teknikament hija sineddoka the part for the whole. Sewwa il-parti għasħiħ. Ġifieri teknikament hija sineddoka, imma jiena ħatta li inti s-sineddoka ħatta bħala sotto ma nafxiex tal-metonomija. Kif sewwa Michael? Iva Mario. Għax il-kelma sineddoka ma semmejtix. Iva Mario. Ma stajtx ġifieri intawwal. Is-sineddoka hija tip ta' metonimija sewwa. Eżatt. Ġifieri sejħla bisimha ma fl-aħħar mill-aħħar hija tip ta' metonimija. U ħaġa oħra, Michael, inti tajt lista, ovvjament nifhem li inti ovvjament fi 15-il minuta ma tistax tgħid kollox, ovvja. Imma kif mal-lista li tajt xi motiva il-polmija fil-lingwi, inkluż il-Malti, ħaġa oħra li tista' żżid mal-lista tiegħek hija li ikonna żewġ kelmiet li ġejjin minn żewġ ejjun lingwistiċi differenti. Pereżempju l-każ klassiku ta' ġurat u ġurat. Għandek ġurat l-insett li ġej bil-Arbi u ġurat tal-qorti li il-kelma ġejja mill-element Rumans. Jista' jkun li forsi iżżida ma' dik il-lista ta' xi motiva il-polisemija fil-Malti. Mistura. L-omonimija. Id-diffikultà ta' ġurat huwa eżempju huwa kandidat interessanti. Id-diffikultà hija li l-annimal l-erq tiegħu storikament tal-inqas huwa ġird. Fil-fatt sibu pereżempju fil-Bibbja u x'anke l-plurali ġeradijiet. Jiena dejjem bit-tina fuq ġifieri ġurat u niġġura l-ġurati nafa jiena bħala tifel, imma l-fatt li għal xi kelliema jew f'xi żmien tal-Malti kellek id-d u għadha tinħass, naħseb fostna u min għadu iħossa d. Allura isa ħanajdu hekk hija omonimija parzjali, sewwa hija mhux sħiħa. Imma żgur li nistgħu naħsbu f'eżempju oħrajn bħal daw idea tajba ħafna. Pereżempju oħra, pereżempju tiġini f'moħħi, pereżempju tgħid morra fit-toma u morra l-logħba li kienu jilagħbu fl-antik. Jaqtaw il-morra. Il-morra il-logħba hija Siċiljana sewwa, filwaqt li morra fit-toma hija semita. Hemm ħafna minnhom daw. Ikunu ġejjin minn żewġ ejjun lingwistiċi differenti li b'xi mod jew ieħor kombinazzjoni jikkonċedu fil-forma meta jiġu fil-Malti. Grazzi ħafna Mario, grazzi Michael ukoll għal dawk il-kummenti wkoll. Naħseb wasal il-ħin li nagħlqu kemm nintervjeni ftit fuq il-ħin. L-idea kienet illi fis-sens jiena żammejt il-programm sas-6:30 uffiċjalment għax kelli f'moħħi li għandna sas-7. Jiġifieri jiena naħseb li għandna nagħmlu sas-7 u nieqfu mbagħad fis-7. Jiġifieri għandna qiswa 12 minut oħra qed nara sew. Lien titkellem Lien. ċaġa żgħira ħafna. Għadgos pas-soltu nisma' l-Michael u ħanorbot ma' dak li qal Manuel l-importanza li nagħtu eżempji kurrenti għaliex kollha kemm aħna nejjew naqraw komponimenti xi drabi anki mhux fil-livell ta' sixth form, ħafna drabi sekondarja wkoll ikun fihom biss eżempji ta' kliem semitiku pereżempju.
li mhux qed tagħti stampa ċara tal-Malti ovvjament. U kemm hu sabiħ li naħseb meta nkunu anke qed nispjegaw l-arbitrarjetà nsemmu l-każ tal-onomatopea fejn għandek din il-linja fina bejn kelma li qed tirrappreżenta ħoss imma mhux dejjem u allura hemm gradi differenti insomma tafu biżejjed. Dak kollox. Semmija li għandi ta' l-onomatopea ma stajx nelabora żejjed. Tal-eżempju naqbel 100%. Ġifieri Dwayne fil-preżentazzjoni tiegħu ta' il-muftiħ lill-istudenti kif isibu eżempji. Ġifieri pereżempju, jekk irid niddiskuti l-omonimija u l-polisemija, għandi bżonn eżempji biex ma noqgħodx nirriċikla daw l-eżempji li hemm fit-testi u fis-slides, eċetera. Kemm niftaħ dizzjonarju le u nara dawk in-numri. Hemm ħafna. L-eżempju il-dizzjonarju huwa mifquh bil-polisemija u fil-każ tal-Malti għandna ħafna każi ta' omonimija, mhux hekk speċjalment fejn tidħol line, fejn tidħol il-ħ, fejn jidħlu ħsejjes li kienu enfatiċi u xekk. Ġifieri tajjeb li permezz tad-dizzjonarju dak li jkun ifittex eżempju oriġinali tiegħu, jekk ma jkunx ċert jista' jiċċekkjahom forsi ma' xi letturi jew nies oħrajn. Imma importanti li dak li jkun juri li mhux biss tgħallem xi ħaġa bl-amment, hawnhekk mhux qed nagħmlu katekiżmu hekk, imma li iddiġerixxa hekk assimila l-kunċett u qed jurina li jaf ħadmu insomma. Joe, kumment żgħir fuq id-dizzjonarji. Fidejk George, grazzi ħafna. Biex naqbad ma dak li tqal fuq id-dizzjonarji. Semmew ħafna dizzjonarji ta' tipi differenti. Forsi kif inkunu fiż-żifna qegħdin nispjegaw lill-istudenti, nistgħu nispjegawlhom ukoll wara li nispjegawhom li hemm tipi differenti ta' dizzjonarji, ma nistgħu nispjegawlhom ukoll kif l-istess dizzjonarju jista' jintuża b'mod differenti minn persuni differenti. Pereżempju, altru xi ħadd li sema kelma ħafna ġifieri u jmorru jfittxu li l-kelma xi tfisser biex jaqta' kurzità. Altru student li forsi hu interessat fl-etimoloġija tal-kelma. Altru traduttur li huwa importanti li ma jaqbadx l-ewwel tifsira li jsib u jtiha imma li tifittex fit-tifsiriet kollha u jara li ma tifsira hija l-aħjar għall-kuntest li għandu bżonn u għaf li jista' jsiba fid-dizzjonarju. Forsi kif inkunu għaddejjin fiż-żifna, insemmulhom dan il-punt ukoll. Joey, ħana ċaġa jiena. Joey, ħana ċaġa jiena tajjeb. Skużani Patrick ma rajtek, skużani. Tibżax. Dwayne fakkarni f'ħaġa oħra wkoll. Maħniex matul iż-żmien ma tlifniex biss il-kliem ġenerazzjoni, per esempio, di l-ewwel sena isum mis-sena 2000 lawn mhumiex isegħu. Sorry, skużani Petri, tarġa' tirrepeti ftit għax għall-inqasina kelli istruzzjoni. Tibżax. Jiena qed ngħid illi il-Malti maħniex nitilfu biss il-parti safja sewwa semitika tiegħu dan l-aħħar, imma hemm ġenerazzjoni, dik il-ġenerazzjoni li semmiet qabel il-maġġara televiżjoni Taljana. Illi qed ma tkunx taf it-tifsiriet ta' bosta kliem sewwa il-ġenerazzjoni Taljana, pereżempju, waħda inondata min mhux indorri Jena hawnhekk. Patrick, naħseb tħaffef jekk fiċċett tikteb il-ħsieb tiegħek u naqra għax qed Mela ħanikteb, ora. Okay. Paċenzja. Joe, jekk nista' sadattant forsi nagħti kumment żgħir għal Michael u ftit għal Dwayne ukoll. Fidejk Bernard, grazzi. Michael u Dwayne ukoll. Semmejtu speċjalment inti, Michael, l-ambigwità. Ma dan huwa kumment biex nara x'taħsbu fuq dan is-senat. U rejtu bl-eżempju li tajtu li l-ambigwità hija parti inerenti sewa intrinsika mill-lingwa. Il-mod kif il-lingwa testendi ruħha figurattivament, b'mod analoġiku u allegoriku.
U rejtu wkoll it-tidju u t-twissiq semantiku kemm jista' jseħħ anke simultanjament fl-istess kelma. U ġibtuni inset ta' dawk il-kliem, ta' dawk it-termini, illi jew f'xi perjodu meta konna għadna nqisu l-lingwa tagħna iktar semitika jew f'perjodu iktar tard. Sirna nqisuhom bħala rikki minħabba di l-estensjoni naturali. Imma mbagħad kif kontu tajdu intom forsi tlifna anke tifsir oriġinali u bdejna nużaw b'mod prattiku kważi litterali it-tifsira figurattiva. Per eżempju tiġini f'moħħ il-kelma id-derri. Imma id-derri is-sens propju tagħha huwa tifrex il-ħsibijiet tiegħek bħalma bidwi id-derri bil-midra u jifrex it-tibna u jħalli il-qamħa taqa'. Tiġini f'moħħi per eżempju il-kelma fawwar u fwar li kollha għandhom is-sens bl-istess radikali ta' xi ħaġa titla' l fuq mill-wiċċ u għalhekk ngħidu l-ħut ifawwar ukoll. Jiġini ukoll f'moħħi il-possibilità ta' kontrarjetà fl-istess kelma meta inti kelma li tispjegazzjoni sħiħa imma minn tarf, b'sart wieħed tiġi tfisser it-tarf ieħor bħal tferra. Il-fruwa, tferra tiżvojta. Imma aħna llum iktar nifhmuha timla. Jew anki ivi jien qed nuża kliem verament sempliċi ta' kuljum, jew bejt. Bejt jiġifieri oriġinarjament iktar ma mmorru lura iktar nobtuha ma' dar, imma mbagħad bit-tidjiq semantiku ma' saqaf, imma kullina jgħidlek sallum isma' bejt ma' bejt ma tfissirx saqaf ma' saqaf. Dik għadha residwu ta' tifsira semitika li tfisser dar ma' dar. Imma mbagħad ma tgħaddi għandna wkoll twessiħ figurattiv analoġiku tbejjed f'qalbek. U ħafna drabi twessiħ figurattiv analoġiku jimxi minn prattika konkreta għal xi ħaġa astratta li ma nistgħux naqbdu għalhekk għal-ħin pereżempju metafori bistanna l-ħin sar, il-ħin tar, il-ħin ma jistenna l-ħadd, eċetera. Il-punt tiegħi huwa da. Jekk l-ambigwità hija daqstant parti inerenti, parti intrinsika mir-rikkezza tal-lingwa, mit-twessiħ tal-lingwa. Taħsbu inti u dwejn li nissejtu daw l-għodot semantiċi u anke addizzjonarji b'mod daqstant struit. Taħsbu li l-ambigwità għandna nagħmluha b'mod ikkontrollat imma wkoll kreattiv. Nistgħu l-student nuruh mhux xi tfisser kelma u x'intilef minnha u x'aggwadanjat ma' żmien, imma wkoll kif dik il-kelma tista' tkompli testendi ruħha allegorikament, analoġikament. Kont qed tgħid inti Michael is-Seneddok li kif kont qed tgħid hija parti mill-metonimija. Imma l-metonimija mbagħad tinferex f'eżempju tipi u kategoriji interminabbli kważi. Ma kumment biex tajdu li x'taħsbu u x'possibbli ta' taħsbux li hu possibbli fuq kollox. Jiena Bernard, forsi Dwayne ikompli warajja jiena ġili jisiduni f'xi skejjel inkellem it-tfal u tfal żgħar sewwa u nkellemmhom fuq l-ambigwità. Naħodha mill-logħob bil-lingwa sewwa għax l-ambigwità aħna tant aħna konxi bħala kelliema u tal-ambigwità li nużawha hija eċċellenti għax hija mezz ekonomiku tal-lingwa li jiena b'kelma waħda nista' wassal 6 tifsiriet, nista' wassal 10 tifsiriet u qatt ma nitfixkluhom għax il-kuntest jurini. Imma aħna tant aħna makakki li konxi li l-kuntest jorbot u jħoll, allura jħollu jorbot, skużawni. Allura nibdu l-kuntest u xek, kun għamillek ħaġa moħġaġi, un għamillek intik tifsir oħra, un bat inqarraq bik. U dawn inkollu nagħmluhom mhux hekk miż-żgħar sal-kbar u nibqgħu nagħmluhom, nibqgħu nħolqu minnhom. L-ambigwità naqbel miegħek 100% li għandna nagħmluha, mhux għax aħna ma nkunux konxi tagħha imma għandna nagħmlu l-mekkaniżmi partikolari tagħha. U jien fl-aħħar slide li kelli, għax l-aħħar taqsima jiena ma nħaqx għamilta jekk nista' napprofitta ruħi mill-fatt li Adrian tagħna ftit kliem ieħor, kienet fuq kif jikber il-vokabularju sewwa tagħna billi nisselfu, billi noħolqu kliem differenti u l-aħħar punt kien li jkollna kelma u inwessaw l-tifsir tagħha sewwa, ġifieri titjira illum saret tfisser fost l-oħrajn titjira
programmata fi skeda ta' linja tal-ajru xek, u linja tal-ajru sa' tfisser xi partikolari. Jew anke l-ħtif u xek meta taħta f'ajruplan, dan huma sbieħ ħafna ġi dawn huma reċenti, kemm jista' jkun għandhom żmien daw. Jew is-sara u xek għall-overtime. Riċentissima għandna l-leħħa li tintuża l-flash card, dan ukoll u xek leħħa konna nużaw l-leħħa ta' berqa. Jew iż-żgħażagħ insomma daw jiddileta ħafna bihom mazza, tista' xi ħadd sexy u xek. Daw kollha huma qed juru li ħanwaqqaf l-screen hawnhekk, qed juru li mhux tal-li mhumiex konxi tal-ambigwità li nkollu nħadmuha. U ikun għajpa li jekk ma nħadmux iktar biex inkabbru l-vokabularju tagħna. Biex inkompli ħarira żgħira ma li qed jgħid Michael, jien nagħmilha f'kull livell li meta nkun qed nagħmel lezzjoni. It-tfal u l-istudenti f'livell postsekondarju u anke f'livell ieħor jieħdu gost li meta inti tajthom, meta inti titkellem fuq kunċett, teżemplifikaħ f'kuntest. Di tfal toġobhom. Jien naf, ġifieri jekk qed nitkellem fuq l-ummija l-mod tal-kelma u nipprova nqedirhom f'sentenza biex nipprova nurihom jew ġieli joħorġu huma biha, saqqejt l-ummija jew qasart l-ummija. Qed iġġib il-lingwa hemmhekk. Xi ħaġa li qegħdin jitgħallmu biha u fl-istess waqt qegħdin jieħdu gost ukoll. Għaliex qegħdin jaraw il-Malti imħaddem f'kuntest u japprezzaw ukoll kemm hu sabiħ. Fil-kors tal-lessikografija nagħmel sessjoni jew tnejn illi fiha jew fihom l-istudenti stess jibnu terminu tad-dizzjonarju. Ġifieri intihom il-verb pereżempju qabad illi għandu ħafna tifsiriet, fakkurina ssiblu xi 16 tifsira. U huma stess jibdew jiskopru u jindunaw u jaċċitaw ruħhom fil-vera sens tal-kelma meta jindunaw. Kelma kemm jista' jkollha tifsiriet differenti. U tista' tibni dan kollu biex ngħidlek li għedda fuq id-dizzjonarji b'lezzjoni ta' dan it-tip li naħseb tista' ssir anke f'livell inqas anke fis-sekondarji. Għax pereżempju jibdew joħorġu imbagħad il-verbi prepożizzjonali li għandhom jibdlu tifsira bil-prepożizzjoni jgħidu hawnhekk m'għadix it-tifsir oriġinali u allura jenna ħafna Manuel naħseb ukoll huwa dak il-pedament semitiku li għandna bil-trikonsonantalizmu sewwa. Għaliex is-sistema għalbija kif nafu aħna hija li mill-istess radikali inti tibda toħroġ tant frijej li ħafna minnhom ikunu figurattivi. Pereżempju Michael l-ewwel jew inkella metonimiċi, pereżempju Michael l-ewwel beda jsemmi l-kelma ġurat u beda jgħidilna dejjem aktar ġurat, imma jekk inti tmur għall-verb ġarat tfisser jew tiekol u tagħmel ħofra f'xi ħaġa jew taqla xi ħaġa. Ġurat ħirġa minn ġarat jew bil-kontra bħal wasfor wasfur. Jiġifieri. Ekku, fil-fatt tista' tuża l-eruq flok tagħti kelma. Pereżempju, tibda tara kif jien naf kliem li l-qatt ma bsart illi titfewwaq, pereżempju għandha x'taqsam ma' fuq. Ġejja minn fewweq għax ittella n-nifs l-arja l fuq. Ġifieri tibda tiskopri ġimiel biex ngħidlek ta' assoċjazzjoni fil-lingwa illi hekk taraħ fil-prattika mhux ħafna termini, u mbagħad it-termini jiġu wara. Ekku. Għax imbagħad mela ħanatu isem lil din id-differenza. Ekku, jew fostani minn fost, pereżempju, jiġifieri jekk l-istudenti tagħna infemuhom di l-funzjoni verament fundamentali tal-lingwa tagħna, naħseb kif qed ngħidu hemm element li daqskemmu antik huwa ġdid u kreattiv. U nistgħu fl-istess nifs, fl-istess mument immorru lura l-qudiem fi żmien bil-lingwa, qed infehmuhom xi ħaġa li hemm minn żmien l-arbi u li tista' tiffunzjona sal-lum. Jiena li il-punt tiegħi huwa fundamentalment għandniex nagħmlu daw diversi possibiltajiet bħala kategoriji jew bħala ħiliet
lill-istudenti kif ngħid fil-letteratura sewwa tallimx il-metafora kif uża akil-lemizzi, imma ibda minn kif uża akil-lemizzi, mbagħad stiden lill-istudent biex hu jkun kreattiv b'dak il-mod ukoll. Jiġifieri jien hekk nifhem bil-istqarrija tallem metafora, tallem kif dak li hemm quddiemek juża, mhux kif jirċevija biss u jiddefinija biss. Dak huwa l-punt li qed nagħmel. Ħbieb, grazzi ħafna lil kulħadd, imma se jkolli l-intervjeni. L-interventi li qed jinstemaw li qed nagħmlu issa huma verament interessanti. Jien pereżempju xtaqt illi Dwayne u Michael jitkellmu dwar il-konfini bejn il-polisemija u l-metafora, jew il-metafora u l-polisemija. Daw suġġetti interessantissimi, l-ambigwità. Jien sinċerament naħseb li għandna ninvestu l-enerġija tagħna u l-ħin tagħna iktar f'dat tip ta' diskors għax huwa dan it-tip ta' diskors li jikkonvinċi lin-nies. U naħseb li r-ritmu li qbadna lejn l-aħħar nittama li aħna naqbduh ukoll mill-ewwel għada meta ikonna l-preżentazzjoni dwar il-letteratura. Grazzi lil Joe li mexxa is-sessjoni li kellna llum. Adrian, hemm il-kumment jekk nista' naqrah mal-art ta' Patrick. Jekk jogħġbok fil-fatt kont se niġi għalih Joe, kemm ngħid li għada għandna programm itwal minn dan imma għandna l-istess ammont ta' ħin. Jiġifieri se jkollna mhux innaqsu mid-diskussjoni, imma se jkollna noqogħdu attenti li nużaw il-ħin il-koll kemm aħna bl-iktar mod dixxiplinat u ekonomiku li naħseb sinċerament hekk għamilna llum. Jiġifieri imma żommu f'moħħkom li għadha sfida ftit ikbar. U naħseb li tajjeb nżommu l-ħin għaliex nistgħu ngħidu isma' ħanibqgħu sejrin sa si oħra, ma naħsibx li huwa sewwa, naħseb li ftemna li nagħlqu fis-7 u għandna nagħlqu bej wieħed u ieħor insomma fis-7. Ħan nisimgħu ftit il-kumment ta' Patrick din ningrazzjah li għamlu. Patrick, importanti li għada jkollok kemm jista' jkun konnessjoni b'saħħitha ma nafx forsi tistax tuża cable biex. Santella l-erja fuq il-bejt. Iktar cable forsi jekk tista' tuża l-Ethernet forsi jkun ftit iktar b'saħħtu għax kultant. Għalissa tajjeb bil-bordati hawnhekk, bil-bordati. Okay. Ifimni, jekk tinqala problema għadha ma tkunx waqt id-dinja, ġifieri imma idealment peress li ħadd tmexxi wkoll speċi jkollok konnessjoni ftit iktar affidabbli. Fidejk Joe biex tagħlaq, aħna għada narġgħu niltaqgħu, jien nissuġġerixxi li narġgħu nagħmlu bħallum illi niltaqgħu fl-10 kwart u nagħlqu fis-sija. Grazzi ħafna Adrian, grazzi lil kulħadd. Awguri għal għada Patrick. Żomm il-ħin iktar milli żammejtu jien. Il-kumment tiegħek kien dan, bosta studenti tal-lum qed jitilfu parti mill-Malti Romans, mhux biss dak semitiku. Eżempju l-kelma inondati illum ftit jafu xi tfisser għax ma jsegwux it-televiżjoni Taljana. Bħal inondati hemm bosta oħrajn. Darba qrajn artiklu li kiteb Mario Azzopardi u peress li kellu bosta kliem Taljanizzat ftit femuh. 100% u kif ngħaddi kumment żgħar fuq dak li qal Profs Manuel ukoll. Manuel niftakru jgħidilna il-Malti għadna rridu niskopruh. Ilu ftit li qali li di imma jekk din il-kurżi Taljan ngħadduha lill-istudenti tagħna naħseb nkunu għamilna l-parti tagħna. Grazzi ħafna. Grazzi Joe, grazzi Claire, grazzi Michael u grazzi lil-kellima kollha, speċjalment illum, grazzi tal-impenn tagħkom. M'għandix dubju illi kemm il-letturi, kemm l-allima, kemm aħna bħala kollegi u kemm l-istudenti sabu l-interventi kollha li saru minn ta' David sa l-aħħar wieħed ta' Dwayne utli u interessanti ħafna. Naħseb illi għandna bżonn naħsbu ftit iktar fuq il-possibilità li l-qudiem inkomplu din id-diskursata, inkomplu dan ix-xogħol li jkun disponibbli wara online għall-istudenti u anki għall-għalima. Għax naħseb li
kienet inizjattiva illi ħatħalli ħafna frott. Il-lejli tajjeb li kulħadd. Grazzi, lejli tajjeb.